Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazie Kate, għal darbohra, ma tantx għandek bżonn introduzzjoni. Mela, Kate, illum, diskutu nibdew fuq Land People. All right. Mela, smajna dak il-reċenti, insomma, ħarġet dik l-intervista bil-Portugiż. Sfortunatament ma sibtix translated bl-Ingliż, ħajdek. Kull ma sibt klip qasira. Dik il-klip qasira li tellajt fuq il-page għaw reċenti. Kienet interessanti li dawn huma żewġ natives, ħajtek li meta bdew indiġeni, li meta bdew jintervistawhom dak iż-żewġ podcasters, insomma, orewhom ritratt jew ċoe an artist impression ta' dak li aħna nsejħulu Grey Alien. U meta rawhom dar-ritratt għabess, il-xismu għaw dak il-ċif jew xinu, insomma, kellu rix fuq rasu. Għallom dak huwa Wakawumbu, xi ħaġa hekk semmih, meta semmih bismu. Ma jfissirx xinu hekk mal-ewwel. Bdew jgħidulu alien. Alien ma bdewx jifhmu x'inhi l-kelma alien. Fimta x'inti l-kelma alien teknikament hija foreigner to the native land. Sawa ġifirina nista' nkun alien anke jekk immur pereżempju ġo l-Ġapan, jien niġi alien għax jiena Malti, fimt, allura ġo l-art tal-Ġapan jiena niġi alien. Inti Meletensis tmur Sinensis. Bħal speċi għallu dak għallu Wakamumbu. U meta għallu Wakamumbu, jiena l-ewwel bdejt ngħid som jafuħda bismu. Imma apparentement huma jirreferu għalija din il-kelma bħala the Land People. U di Land People smajna ħafna stejjer, ġifiri, hemm ħafna kidbiet fuqhom daw Land People, illi jgħidu kienu hemm xi tip ta' ċiviltà antika illi ġara xi ħaġa fid-dinja tnassum li ġara xi kataklizm, eżatt, u marru taħt l-art. U bdew jiddiskrivuhom bħala 6 foot, 5 foot bdew sejrin. Għallu li għenu anki l-daw l-Indjani biex jinżlu salvaw pa' spieċi minn daw l-kataklizmi u jek. Ma jgħidlek li anki, per eżempju, jek jieħdok weħed minnom ma terġax tmur l-ura? Daw l-istejjer sajan, daw smajnijom ħafna, anki l-istejjer tal-feris. Mux tal-feris bis, inti rajtu dak il-dokumentarju kien hemm ta' Roger Lear. Taf minnu Roger Lear, fej semmi l-Monkey People. Il-Monkey People dak mux l-istess, sorry, il-ritratt tal-alien għallu l-usma dak li naduraw aħna fit-tempju. Għalajlek sajan, met inti jattara xaħġa stramba, tipo ta' kreatura stramba, inti ovvjament ħaxxebħu ma xaħġa li hija familjari għalik. Sawa, dina għala kemm il-darba Jacques Vallée ukoll. Illi dak li għalija nsejjaħlu jinnaf Angelo li forsi għalija nsejjaħlu jinnaf, forsi inti sejjaħlu Feri, jew Njom, jew whatever, Elf, per eżempju. Ġida jista' jkun illi dawn in-natives, tammaġina daw qed jaraw ajruplan.
kieku kellhom jaraw ajruplan. Inti qatt ma rajt ajruplan f'ħajtek. Bħal dik il-gżira hemm, ta' dak il-gżira, hux. Ta' gżira. Żgur, dik il-gżira, għatfadal xi gżira ma nafx fejn. Jadoraw l-ajruplan. Kargo. Il-kargo għali għax kienu jaraw il-kelma bħal speċjali jom hija isem Alla ħana għax qed jissupplixxihom bl-ikel u l-affarijiet u mediċini u hekk. Ma fil-verità inti jekk inti qatt ma rajt ajruplan. Inti l-unika ħaġa li ttir li rajt huma safar. Jiena ħansejjaħlu għasfur tal-ġebel għax hekk inti laqqas il-metall ma taf x'inhu, għas ħadit ma tista' tajjatlu jew stil. Fimt inti ħassejjaħlu dak li hu familjari għalik. Issa aħna throughout history rajt aħna lejna huma fables huma stejjer ħanajtek fantażjużi li meta nqogħdu nisimgħu bil-feris u hekk tkellimt kemm il-darba fuq dan il-podcast. Illi inti jekk inti qed tara xi ħaġa li għalik hija foreign li aħna llum nużaw il-kelma alien, sawa inti ħaddih definizzjoni isem label ta' xi ħaġa familjari għalik. Din hija dik li dejjem ngħid jien what's in a name. Għax aħna ovvjament jiena xi ħaġa bħal dik irid insejħilha kitarra. Irrid intija isem biex nirreferi għaliex inkella x'ħanajlek lilek sa jannewilli dik, tajli dik x'inhi, dik hawn dawn l-affarijiet kollha, label bil-forsi irid intih l-oġġett. Ma' eżempju, Jack Vallee jgħid ukoll li il-fenomenu jorik dak li tkun trid tara inti. Ekku. U darba ħadd intervju lil Paula Harris, taf bi anti, l-intervju ta' Paula Harris, ma nistgħux naħorġu għax ġara li ġara. U di kienet pratikament rakkontat l-istorja li kienet ħaddita ma' xi ħadd ieħor fejn ġew tnej blibsin sabiħek u kelmu tal-lok biex jitilqu tal-lok ma telqux inqala xi kataklizmu u mitu xabba nies u xi ġimgħa wara Paula Harris kienet għada tirfes qalt li fuq il-katafri ta' dal-post wara ġimgħa għax marret fil-lok fej sar u pratikament hija anki ta' Billy Meyer temmen ma nafx jiena għandna għaxettiku fuqu. Ara Billy Meyer huwa kas antik. He's a known hoaxer. Mandu kalt, għandu follower kbir. U bħalissa Switzerland li, Hemm kalt anki ta' dak xaw, bħalissa hemm dak il-film hemm dokumentarju fuq Netflix ta' dak l-alien ma nafx minn fejn jgħid il-leġej. Ejju, kont ixxerjajtu anke fuq il-paġna ta' kuntatt ta' dak il-dokumentarju. Għamel kalt, da sex kalt kien ġifieri. Għatelġu. Sex kalt, u dak kien jgħid li huwa descendant minn din ir-razza aljena li ġej minn xi li huwa rinkarnazzjoni ta' dan l-alien insomma ħafna minn dan il-bullshit. All right. Nipprova niftakar x'ismu. Ejwa. Reċenti kont qed nitkellem ma' persuna u qal li darba mar laqa tafu inti, darba mar laqa tagħhom ta' dawn ta' din is-setta u ta' din il-kalt. Da throughout the years rajna ħafna cults fejn jidħlu UFOs. UFO cults, għana nsejħulhom. Ma da b'rispett kollu in-nies dejjem iridu dik ix-xi ħaġa li jemmnu fuqha. Iridu dik ix-xi ħaġa li llum aħna nsejħulha reliġjon, cult, whatever, setta. Il-bniedem dejjem fittex dik ix-xi ħaġa. Jew jadura, jew nkella jħossu parti minn komunità ta' tip ta' ħanajtek li qed inti qed tagħmel following. Kważi kultant naħseb jiena ċertu nies jingħaqdu ma' ċertu gruppi reliġjużi, mhux għax vera jkunu jemmnu dak kollu li qed tgħid. Ġast biex ikunu parti. Ġast biex ikunu parti biex iħossuhom fimt parti minn tip ta' soċjetà, parti minn kalt. Ma' min tkun taqbel ukoll. Pereżempju l-Mormons. Il-Mormons. Sawa dak huwa bbażata fuq dan li huma jsejħulu profeta li dan kellu visitation minant an angelic, an alien being. Għax anki per eżempju, nsejt li ma' President Amerikan ukoll kellu xi viżjoni ndikun qabel xi battalja tal-alien qed jgħidlu ma tagħmilx hekk u hekk. L-istorja li naf illi hija dokumentata però ovvjament it's hearsay għaliex li kien hemm xi papa tal-papa. Il-papa dak li ma tantx kien dam bit-Taljan sejħu l-Papa Buono. Dak kien jgħidu li kienet jippassiġġaw u l-assistenti jew jgħidu li trita u insomma
u jgħid li raw UFO niżel u kellu meeting ma' dan fej pinġu dak jisu xitan, jieħu bidej il-Papa. Xettejt inti. Ma nafx bija di. Bħala description. Ma nafx bija. Le rajta. U l-istorja u l-Papa nnifsu qatt ma kitibha fid-djarju tiegħu, ġifieri ovvjament kieku kitibha. Wara xi 70 sena bdiet. Mbagħad l-assistent tiegħu ma nafx hekk on his deathbed ġifieri kien qal kien ħareġ jgħid li l-Papa darba kienu għaddejjin ġol ġniena u tal-Vatikan sorry, ta' Castel Gandolfo jew xi lost jgħidulu. U da kellu insomma din l-encounter. Vera, jien nafsa jien nista' ngħidlek ħafna affarijiet. Fimt? Imma tista' tmeri ħatem tal-Brażil ta' Virginia. Ta' Vargina, ifhimni dik kan nasal nemmen li raw xi ħaġa ġifieri. Għandek dak il-familja ta' dak is-soldat li miet. U żgur, ħallsuhom biex ma jitkellmux oħra. Daka l-istorja ta' Vargina per eżempju, xi ħaġa raw żgur għax kieku mhux belt sħiħa ta' Vargina kollha inkluż l-armata ġifieri kollha jgħidulek anke l-mejjer ta' dak il-post ġifieri jgħidlek illi ġara xi ħaġa, jgħidu l-ewwel bdew jaraw għamlu xi 3 days minn għalija jaraw il-lights in the sky u mbagħad f'daqqa waħda rraw xi ħaġa taqa' u mbagħad kien hemm dawk it-tlet fajli żewġ aħwa u ħabiba tagħhom illi kienu għaddejjin minn ġo dik l-għalqa. U raw dak kien hemm dak is-soldat li qabad l-alien u is-soldat li waslu l-isptar u ħa virus minnu miet. Dak il-virus mill-istess mikrobu li jkun hemm ġol conditions. Ejja, dika niftakar li l-istess virus illi kienu sabu ġo fih kien bakterja dak, mhux virus, bakterja illi għaw jinħebitja ġol ma maħmuċ tal-ħemma tajli, ifimni, xaħġa raw, xaħġa ġara, f'dak il-post xaħġa ġara, bħalma ġara ġo Kanetto di Caronia, ġo Sqallija. Meta kienu jinħarqu n-nies? Meta kienu jinħarqu il-postijiet u kienu jinħarqu anke nies. Ġveri, daw ma kollha stejjer sajan illi huma interessanti li tkun taf fuqhom, li tirriċerka fuqhom. Però jien nemmen li ma tix temmen kollox għala lettera, ġifieri dak kollu li qed jgħidlek il-witness. Ta' Caronia mhux każ iżolat, pereżempju, ma naf jekk tafx bil-każ ta' San Dannato. San Dannato għalija wkoll dak. Dak il-fuq, l-Italja l-fuq mill-Milanijiet. San Dannato. L-Italja mna l-Isqallija dak. Mela. Dak ukoll kien jinħarqu l-postijiet dak. Jinħarqu l-postijiet u n-nies ukoll. U n-nies ukoll. Mhux il-bot minn Magenta. Issa pereżempju dik ta' Kanetto di Caronia hemmhekk mort jien, Kanetto di Caronia kont għaddej Sqallija kont qed tindur in-naħa ta' fuq. Konna morna n-Nebrodi u tlajt il-fuq. U għaddejt minn hemmhekk u bħala village żgħir ħafna. Ħafna nies jibdew jgħidulek illi għamluha minħabba turizmu. Da bħal meta. Ma kif jispjega mbagħad li waqa' l-helikopter? Minn 220. Helikopter sjaqgħu. 220. Però għafolja hemm ritratt. Hemm ritratt. Hemm video. Ta' oġġett. Hemm il-video. Jgħad viċin tal-helikopter. Hemm video ħejdilli wkoll. Ma nistax insibu. Issa dik ta' Kanetto di Caronia dak kienu weħlu missier u ibn. Illi huma bdew jagħmlu dawn x'ismu dil-biċċa xogħol tan-nar. Però li ma setgħux jispjegaw huma kif pereżempju kien hemm każ partikolari sodda. Ejja rajta. Isu il-molol tas-saqqu. Saħnu minn ġewwa. Meta jkun hemm ħafna x'ismu jiġri hekk. Radiation. Jkun hemm ħafna elettriku fl-arja statik ukoll. Ifimni, dawn huma kollha stejjer li jaffaxxinawni li ġifieri naqra ħafna fuqhom u nirriċerka ġifieri, ovvjament you take everything with a pinch of salt. Għax ovvjament da provi as-such m'hemmx. Mhux għax ma jkunx hemm ta' nemmen li jkun hemm provi, però nemmen li jkun hemm xi ħadd li jkun qed jaħbihom. Però da ma tiċċej biex ikun hemm xi ħadd ikollu raġunijiet ulterjuri għalfejn qed jagħmluhom daw l-affarijiet. Alright, imma eżempju jien naf storja ta' wieħed kitarrist famuż hawn Malta pereżempju jien joqgħod l-isla u daw laqtu fuq il-ponta ta' Subajħa u
U reġgħu mal-lura d-dawl. U dik għal it-tifel tiegħu. Tad-dawl li jirritrakti għal-lura, dik waħda. U kont qed nitkellem ma' waħda kienet taħdem l-isptar u qalt li rati waqt li persuna kienet qiegħda tmut, ġifieri anzjana, rati dawl hekk u mbagħad reġgħu mal-lura. U Mirko jgħid li ra d-dawl kif inhi Mirko. Niftakru kien qed niftakru darba naqalieli Mirko kienet interessanti ħafna wkoll. Again, u Mirko sajan din hija xi ħaġa li kultant mhux ġifieri qed ngħid li Mirko qed jiġġennenta jew immaġina. Mirko l-iktar bniedem xettiku li nagħmel. Għalhekk jien meta jgħidli xi ħaġa Mirko jiena nħodha bibja. Għax Mirko jiena tip ta' bniedem jien ħanajlek jiena nħobb nies xettiċi. Ġifieri għalkemm ix-xettiċiżmu eċċessiv idejjaqni li inti dak kollu li tara u li ma tistax tispjegah tinnegah bħal ostrich dik għaddejjaqni. Sewwa, għax jiena nemmen li inti minix xjenzat tinsiex nibqa' ngħidha kemm il-darba li jiena fimt jiena David Patch. I'm the man in the street. David Patch huwa bniedem xjenzat. Jien ma sax immeri l-David Patch fuq ċertu affarijiet. Sa għandi rispett kbir lejn David Patch u nħobb nitkellem ħafna miegħu għax huwa bniedem xettiku imma bniedem ta' bilanċ. Jien naħseb li kultant inti meta tiġi darek mal-ħajt xorta ma ndurx lura u ngħid dan huwa paranormal. Ħanaqbiżlek fuq is-suġġett tal-ufoloġija ta' ġifieri. Jien jekk ngħid jien taf għattomlok l-esperjenzi tiegħi, jiena kelli 3 esperjenzi, kelli l-esperjenza tal-UFO li ġrat l-ewwel ħaġa, illum għadni ngħid sal-lum, xrajt ma nafx. Jista' jkun l-immaġinajthom. Tgħidli allura immaġinajthom kien hemm żewġ każijiet minnhom kont man-nies. Rawhom ukoll. Kif immaġinajthom? Xorta ma nistax ngħidlek isma' jien li rajt jien huwa ghost. Wan ma nemminx bil-ghosts, għatta kemm il-darba. Tu ma nistax jiena naqbad u nikkonkludi rajt mela jiena rajt fatat, jiena rajt ħares, jiena rajt whatever. Fimt? Jew rajt UFO. Meta ngħidu l-kelma UFO, l-kelma UFO, unidentified flying object. Ġifieri dan bużżi għal jiena ma identifikajtix jiena li hija UFO. Kellek ta' Venezia. Jiena Venezia rajt dak l-oġġett. Interessanti. Interessanti, kollox huwa interessanti. Interessanti. Lele kollox huwa interessanti. Jellyfish. Mhuwiex qisu jellyfish. Ħanajlek aħna semmejnija jellyfish għax kien għadu kemm kien hemm dak il-każ ta' Jeremy Corbell li kienet issa. Reġgħet qamet issa. Reġgħet qamet issa. Kien hemm accident insejt fej nuclear test site. Jien dik tal-rajt Venezia pereżempju. L-unika ħaġa stramba ħafna li kellha hija bil-mod kif kienet statika f'post u mxiet fuq post ieħor u waqfet fuq il-post ieħor. Sewwa, però still nibqa' ngħidlek jien illi dak li rajt jien kienet cluster ta' bżieża. Ta' bżieża u ta' helium balloons. Sewwa, helium balloons hemm xejdulhom il-foil balloons hemm kelma li huma bħalissa. Mylar balloons. Ġifieri u naf qed inġiblek l-eżempju tal-Mylar balloons għaliex kieku ngħidlek kieku nodlok kemm rajt tfal bil-Mylar balloons eluf, mhux mijiet, eluf. Kien hemm tfal anke kellhom 3 u 4 f'idejhom. U la mhux inti biss kont naħseb raħ xi ħadd ieħor jew. Jekk raħ xi ħadd ieħor ma nafx imma jiena waħdi kont meta rajtu. Sajjan jiena dik ta' Venezia letteralment qed insemmiha x'semmejt li inti għax ma kontx nsemmiha. Riċenti għaw battil Mirko batlu l-video u koll. Riċenti qed ngħidlek mhux is-sibt li għadda s-sibt ta' qabel. Kont għaddej fi traffic, kelli l-mobile imwaħħal bil-kalamita fuq id-dashboard, ovvjament ma stajx nixbed video kont qed insuq. Ġbiet taf kemm 4-5 seconds, naħseb 4 seconds. Broad daylight ġifieri u nara diska bajda għaddejja minn fuq Kajns. Għal fuq it-Technopark hekk u ħbiet li wara s-siġar. Ma bil-video wide angle, ġbittu bis-serqa. Kont qiegħed fit-traffic ġifieri dak il-ħin kemm fast il-buttuna tal-mobile ġifieri ġbit biċċa video. Ġi jidher lajn abjad għax inti tinsiex inti meta tara bajnejk. U x'taħseb li kien? Ma nafx jien naf. Soġġistran. Ma mhux aeroplan imma, per mhux aeroplan żgur. La mhux għax fast u mhux fast, mhux speed qed nitkellem. Ix-shape tiegħu jiena rajtu bajnejja ma aħna naraw. Aħna naraw F-50
a focal length ta' 50 mm. Aħna lajnej tal-bniedem, u tinsix aħna parajnej għanna, ġveri għedin naraw isek 2 crossing xiswala, naraw 2D. Il-mobile ma jarax jek, l-għonet il-mobile jkun s-setjat fuq a wider angle, allur inti l-oġġett ħadġibu iktar at a distance, u ġibu zaħir. Plus sekk il-sensor meta jkun qed jirrekordja jekk ma jkollu xi ħaġa definita qudiemu, jitfixkel mal-pixelation tal-resolution. Fimt? Allura meta ġejna biex nippruvaw nenhansjaw da l-ostrejna video, kemm jien li jiena minix jien neditjalek ritratt nġibulek iblaħ. Imma video jien ma nafx inżeggek fuq. Allura provajt nenhansjah bil-mod kif naf jien. Jider dal-lajn jider għaddejjek isu isek tara blimp, taf x'inhu blimp? Blimp abjad, forma ta' diska kien. Għaddejja hekk bil-mod u mbagħad kien hemm siġra u staħbit li warajja insomma. U ma tafx fejn mara. Le ma m'għandix idea x'u mbagħad meta dort mar roundabout ta' kajn sekk u tlajt lej il-mosta ngħidla jieqgħu lejn x-xar. Ma bqajx nara. U l-televament bħala speed kif kien ma akid? Ma nafx nikkalkula sa jannu fimni jiena Spitta airliner, spitta jet. Spitta aeroplan kien għaddej, spitta aeroplan. Ġur ma kienx għaddej fuppe. U dikinar. Sorry Mirko. Dikinar. Ma nafx minn tell għandikun fuq il-Lavin Malta jew ma nafx fl-ma gazzetta għandikun fuq il-Times. Times. Daw iġibu dak il-lajn abjat li hemm fis-sema li jiena mill-ewwel jiena u Mirko fl-imkien ikkummentajna. Dak huma kontrejs tal-aeroplani, kombinazzjoni naf. Tajli kem tifhem, mhux għax nifhem, ma dikinhar kont qiegħed fit-triq qed insuq, tant rajt contrails dik il-ġurnata. Illi kif rajtu fuq il-gazzetta u whatever x'kienet, nkun fuq Times, mill-ewwel għattat biex qed jistaġbu fucking contrails. Fimt? Normali. Kien jidher stramp għax kien qiegħed wieqaf. Ma kienx angolat hekk jew hekk, fimt? Imma kien jidher li huwa contrail. Sfortunatament in-nies. Contrail ma tantx idu. Jitlaq jizvija. Fil-fatt da ma damx. Issa immaġina li jkollok xi ħaġa tagħmilha hemmhekk xi sija. U dak li jsejħulhom chemtrails. Ma naħsibx li jaqbalek hemmhekk sija. Ejja ma dak il-video kemm hu dak li tellaw fuq it-tajs. Ma nafx. Mhux 4 sekondi kollox. Xtiet norik ta' xi ħaġa, il-video ta' xi ħaġa. Għamlet sija. Amma li rrid ngħidlek sajjan fuq dan il-każ qed ngħidlek jien li dan il-każ intu ma tistax tajt definittivament x'inhu. Mux qed ngħid li Times ma għalux jew, ta' Times jew minn kienu Lavin Malta mhux minn kienu, kitbu what is this jew xi ħaġa what's happening xi ħaġa qalu. In-nies ovvjament in-nies UFO u hekk minn beda jiblaw fajnu, insomma soltu storja fimni dak fuq il-paġna ġifieri. Għandi nies blokkjati iktar milli għandi followers fuq il-paġna, immaġina. Ġifieri. Għandek il-Lister. L-Lister u Gary? Le, l-Lister ma blokkajtu. Gary blokkajtu. Jien minn joqgħod jiblaw f'sormu fuq il-paġna jiena. Ma le dawk meta kelli l-Facebook, kien kelli l-Facebook, kif intara ritratt kien jagħmlu fuq. Daq tagħhom Mirko. Le, tista' tħallihom, tnejn nafhom dawk. Kif intara ritratt, boom, joffendu xulxin. Le, ħanajlek il-paġna ta' kuntatt UFO Malta qed hemmhekk bħala safe place. Biex in-nies iħossuhom komdi min irid jirrapporta mingħajr chances li jiġi ridikolat. Issa, aħna kif taf inti qegħdin tnejn żewġ admins fuq il-paġna qegħdin jiena u Umberto. Sewwa jien ħanajtek l-iktar wieħed ġi 95% tal-posts li taraw ma ġejjin minn għandi. U intom naħseb tindunaw li jiena meta ntella xi ħaġa ma ntellax affarijiet li ngħidulhom jiena li jkunu outlandish. Għax jiena xettiku wkoll, jien nemmen ħafna ġifieri li il-fenomenu nemmen li huwa reali, l-UFOs biex intu għamesja. Xi ħaġa hemm. Le, hija xi ħaġa żgur, hija xi ħaġa anomala. Ma nafux x'inhi. M'għandix dubju li hija xi ħaġa anomala, sewwa l-UFOs, però qatt ma nazzarda li nikkonkludi x'inhu. Pereżempju qatt ma ktibt il-kelma spaceship jiena li hija min jgħidlek spaceship jiena li hija inti qed tittija definition qed tajt x'inhi. Fimt? U meta inti qed tgħidilha x'inhi, mela inti qed tgħidli spaceship mela dan huwa xi ħaġa li ġejja minn pjaneti oħra. Qed tagħmel interstellar travel. Aħna ma nafux x'inhu ma daw. Issa reċenti għadha kemm ħarġet paper minn xi 3 professuri minn Harvard
u qalu l-possibiltajiet, ħarġu erba possibiltajiet ta' x'jistgħu ikunu dawn il-UFOs. Issa, ovvjament, jekk inti qed tara karozza, hemm bniedem warajha u hemm xi ħaġa intelligenti li din il-karozza ħalqitha, kreata, manufatturata. Ma jekk inti qed tara xi ħaġa teknoloġika li again il-UFOs mhux kollha jidhru li huma teknoloġiki li ġifier mhux nuts and bolts. Għax l-orbs, pereżempju, hija xi ħaġa illi ma tistax m'intix qed tara definition ta' materjal. Forsi dik hija l-mod ta' kif tipproġektja fir-realtà tagħna. Ġejbiha fil-fatt. Din il-paper li ħarġu, dawn ħarġu b'4 possibiltajiet x'inhuma. Hemm waħda minnhom li nitħaq nismagħha għax qasni pretendi ġifieri minn professuri ta' Harvard li jgħiduha. L-ewwel point kienet illi dawn huma remnants ta' an ancient civilization illi dawn tant avvanzaw illi kienu kapaċi jagħmlu dan it-tip ta' ngħidulhom li trid vehicles u li qegħdin jistaħbu ġod dinja tagħna. Aħna mill-passat. Le huma ma semmewx il-futur u l-passat, il-time travel ma semmewx f'di. Le, jiena t-teorija li mmur li għal-iktar hija li huma aħna mill-passat. Le, okay. Kellna biżżejjed teknoloġija li avvanzajna u minnu separajna ġifieri minnhom telqu ġifieri telqu t-triq tagħhom u aħna bqajna fuq it-triq tagħna. Fimti ġifieri huma marru fuq level ieħor, pereżempju jew qed jistaħbew ġol baħar jew taħt l-art. Jekk miktar ċans li jistaħbew taħt il-baħar għax taħt il-baħar ftit nafu. Ara li hija ċerta li ovvjament mill-istudji li qed isiru bħalissa hija ċerta hija li dawn l-oġġetti huma transmedium. Ġifieri daw huma capable li jittraveljaw ġol l-ispazju aerju tagħna, dejjem jekk qegħdin jittraveljaw vera, dejjem sakemm mhumiex qegħdin joħolqu xi tip ta' pocket u qegħdin jittraveljaw ħanajtek times space-time bubble, fimti li xorta again, it's a theory, li jaddu minn ġol ilma mingħajr splash u mingħajr. Issa qed tajt inti għandek daħħal sikkina taħraq ġol butir. Laqqas, għax il-butir jissapara, daw laqqas biss qed jissapara l-baħar ġieb ma jagħmel splash. Fimt? Dan issa qed tajt xorta kienu jaqbduhom fuq is-sensors. Ma ġieli ma qabduhomx fuq is-sensors. Għax inti eżempju għandek il-każ ta' Red October. Dakka meta kien hemm ġeneral u rid jara x'inhuma dawn l-anonimi, il-USOs. U mar kontra il-kmandant tiegħu u tipo mbagħad l-Amerikani kellhom diġà t-teknoloġija ma nafx hekk rajtux dak ir-rapport li tafaw is-sensors madwar id-dinja kollha wara t-tieni gwerra dinjija. Ġifieri kienu ġiġa jafu bihom l-Amerikani. Kif balena l-Amerikani kienu jafu. Saw kienu jafu fejn qiegħda. Ejwa, smajtu dak il-ħoss li kienu ġabru r-Russi. Kemm Trump. Ejja, ma jisu alarm ma min jaf x'inhu. Fimt, inti stess qed tajt, l-Amerikani tefgħu fil-baħar madwar id-dinja daw it-tip ta' widnejn. Min jaf forsi hemm xi tip ta' xi ħaġa li qed tagħmel dawn il-ħsejjes. Komplilek fuq dawn l-4 punti. Waħda minn dawn il-punti kienet illi dawn huma li għadnaw, li huma remnants ta' an ancient civilization. Tagħmel sens. Però mbagħad jien ta' ignorant li jiena ngħidlek allura jekk huma daqshekk avvanzati dawn. Għalfejn kellhom staħbew minna. Fimt? U mbagħad immorru għal dik l-istorja ta' The Ant People. All right. Interessanti. Issa, darba kont rajt ktieb The Celestine Prophecy. U dak jitkellem fuq li inti you elevate your vibration insomma u tipo inti you cross dimensions u li inti tmurġu dimensjoni oħra. Bekk jiena dejjem ngħid mhux għax ġifieri hekk ta' ma jien dejjem dik it-teorija tiegħi li dawn huma interdimensional beings. It-tieni point li daw ħarġu li kienet tad-daħa kienet li dawn huma xi tip ta' dinosawru intelligenti li evolva maż-żmien u li għadu fid-dinja tagħna dik tad-daħa jiena. Taf xemm stramp. Il-ftit li rajt ħanajtek u għand il-paper ġifieri għadha fil-OneDrive tiegħi għad irid naqraħħa kollha. Li dawn huma tip ta' dinosawri intelligenti li evolvew farfetched ħafna. Jista' jkun l-insetti ta' dak iż-żmien għax eżempju dejjem isemmu jisom mantis.
Taddaħqu. Timmaġinax inti insett li evolvi b'tali mod li jissir intelligenti. Ġifieri dal-bniedem allura intelligenti daqshekk iktar minn insett mhux kapaċi jagħmel daw it-tip ta' vehicles. Once li jkun prey l-oġġett dejjem ħajkun makak ħallil. Fimta l xi tip ta' intelligenza iktar milli mhux prey, sorry. Meta jkun hemm predator. Dawn huma tant avvanzati li daw x'ħin iridu jatas u d-dinja tagħna li għandna jisparixxina kollha. Teknoloġija għandhom. Jista' jkollok koka f'idejk u jitfaħħu li fidu jagħmlu lek ħalib. Għax inkun naf. Da, il-fenomenu qed jitnejjek bejna. Il-fenomenu huwa jiena kif il-mod kif inħares lejh il-fenomenu l-ewwel huwa intelligenti. Xi tip ta' intelligenza għandu. Hemm xi ħaġa. Xi tip ta' interess lejn il-bniedem u lejn id-dinja tagħna għandu wkoll. Sewwa. Hemm aġenda. Jien ma naqbilx miegħek meta inti tgħid li hemm. Mhux aġenda bħal ta' New World Order u da, hemm aġenda fuq xi ħaġa. Ma naħsibx li hemm aġenda, jiena naraħ random ħafna anzi dan il-fenomenu. Huwa random imma eżempju bħalma jiġak Valley jew xi ħaġa għandha ħafna branches jew kellha ħafna affarijiet qed jaħdmu għal skop wieħed. Ma naħsibx li qed jaħdmu għal skop wieħed sa jani, għax meta tibda tara l-istejjer throughout history. L-unika ħaġa li nara komuni minnhom kollha hija di tal-nuclear weapons u hekk. Pereżempju, jista' jkun li dawn ħan sejħulhom hekk aliens biex intuhom isem. Għandhom interess li jipproteġu d-dinja. Allura għaliex qed jipproteġu għad-dinja għax huma qed jgħixu magħna hawnhekk u aħna mhumiex narawhom qegħdin jistaħbew minna jew they are interdimensional beings imma they can cross dimensions and take a physical form. Fimt? Għax inti anke Fukushima. L-għada hemm videos hemm iktar minn video wieħed. Tara dawk tiġix tajli ma kienux bżieżaq daw u ma kienux full power plant. Ma nafx jekk tax bil-każ ta' Sweden. Ta' power plant ta' Sweden u ta' meta kien hemm Chernobyl, meta raw il-UFO. Ta' Chernobyl, għax ftit isemmu għadik. Ta' Chernobyl żgur. Hemm ħafna stejjer ta' UFOs ġo Chernobyl, kull fejn kien hemm nuclear leak. Nuclear fallout, kważi tista' tgħid, anke nuclear weapons. Ara smajna dak il-każ ta' meta appruvaw għamlu dak l-esperiment ta' kull minn ġar il-weapons dejjem raw idwar magħhom ostja. Ġifieri da, xi tip ta' interess għandhom. L-għandhom tip ta' interess hemm intelligenza. Issa l-fenomenu huwa joker, huwa trickster, għandu tip ta' sense of humor, dik narawha wkoll, ġifieri anke l-mod kif jidher. Dark humor. Anke l-mod kif jidher dan il-fenomenu li għalik jidher b'mod għalija jidher mod ieħor. Jiena naħseb illi iktar naraħ bħala qisu atturi fuq palk naraħ jien illi jilbes maskla skont il-bżonn. Pereżempju, hekk bniedem huwa reliġjuż, huwa minn ġej minn xi kalt jew minn xi setta jew minn xi reliġjon fanatiċiżmu daw l-affarijiet. ħajdirlu bħala dak li aħna nsejħulhom anġli jew demoni jew whatever. Jew derlu Kristu, jew deretlu l-Madonna, jew bħal dik ta' Fatma, jew tal-Girgenti. Fimt? Ix-xemx. Di għadnija kemm il-darba. Ix-xemx jekk qabdet id-dur. Hemm il-problemi. Hemm il-problemi kbar, għax hemm problemi kbar għad-dinja kollha mhux għall-grupp żgħir ta' nies. Ġiek ukoll x-xemx qabdet id-dur vera d-dinja spiċċat dikinhar meta ġrat tal-Girgenti. Dawn huma affarijiet illi ma tistax mhumiex lokal. Le kollhom kien is. Fimt? Ix-xemx hija ta' kulħadd, ix-xemx hija tad-dinja kollha u tas-sistema solari tagħna. Ma l-fenomenu mbagħad issibu kullum kien tax-xemx idur. Dik jistramba. Iva, ma inti qed tgħid xemx idur. Ejja, mhux hekk kemm għaleh. Flok xemx. Kien oġġett idur. Kien oġġett idur imma n-nies b'rispett kollu b'injoranza tagħhom għax ma jafux jiddiskrivu aħjar. Għallu xemx. Ta' 2019. Jiena ommi meta rat il-UFO kienet waħedha kienet ċebba. Interessanti. Kienet qaltilna l-qamar. Rajt il-qamar nieżel, qamar aħdar nieżel. Il-qamar niżel biex jara l-ommi? Le.
Fimx irid ngħidlek, ġifieri imma ommi ta' miskina ma kienx taf tispjega x'inhu għax ħasjufu ma taf x'inhu. Iddeskrivitu kif. Eżatt. Dan maġina inti tgħix fid-deżert. Jew ġo foresta u inti qatt ma rajt lajter f'ħajtek. U niġi nixallek lajter, inti ħatadurani ġibtek iblaħ. Ħatadurani xtajt dan alla b'subaħ dat jixal in-nar. Fimt? Ġifieri daw ħafna mirakli li naraw hekk. Per eżempju, reċenti tad-daħ. Nodu nisimgħu l-Madonna kpiet issa l-bieraħ kien hemm xi każ ieħor ma nafx fejn sejt fejn rajta fuq xi news portal li kien hemm xi Madonna oħra li kpiet. L-ewwel nett. Nallaħħit il-Facebook. L-ewwel nett ma nemminx il-Madonna l-fejn tikpi minn ġo statwa dik waħda. Ġifieri jekk dejjem jekk temmem dawn l-affarijiet. Jiena għandi statwi tar-reżin. Għandi statwa partikolari minnhom qed tikpili. Anzi, sorry, qed beżlaqli għax minn ġoħal u ħireġ ir-reżin. Ma kjurjax? Ma kjurjax Ma kjurjax u qed jillikja li fuq sidru wieħed mill-aliens l-għandi. Estja. Ġifieri da hija xi ħaġa kif ħanqbad ngħidilek. Hija xi ħaġa li kultant aħna nqogħdu nifissaw u nqogħdu ngħidu x'il-Madonna kpiet. Fake. Għadejjem ikun hemm an explanation behind it. Jistgħu jkunu fakes, hoaxes. Fej kien dik il-Madonna li kien ħireġ id-drenaġġ u kien. U bdew jiġbru l-ilma u bdew beda jfejjaq in-nies l-għajjira. U kien hemm toilet qed jillikja. Salib dak, mhux Madonna. Salib kien? Salib. Tad-daħ. Fimt, għalhekk imbagħad jiena naqbel ma' dawn in-nies xettiċi bħal David Paċuek. Illi arajt inti ma tistax taqbad kull ħaġa li tiġri. Inti ħataqbad waħħal. Fimt fil-paranormal u fil-dawn l-affarijiet. Mhux qed ngħidlek illi ma jeżistux. Mhux qed ngħidlek diffiċli ma biex tatfa tiktir. Għax jiena kan komplejlek, jiena nemmen illi hemm xi ħaġa anomala qed tiġri. Qed jarawha eluf kbar mijiet eluf kbar ta' nies. Documentation kollha li hawn, dawn il-videos, dawn ir-ritratti, dawn l-istejjer. Għax inti orrejt, tiġi tgħidli ma ħatoqgħod fuq kelma tan-nies. Nis marru l-ħabs fuq kelma ta' bnedem ieħor. Hemm ħafna witnesses. Fimt? Ġifieri llum il-ġurnata anki qegħdin naraw li hawn grupp ta' xjenzati għax jiena ma naqbilx magħhom dawn li qegħdin joqogħdu jgħidu ma' grupp żgħir ta' xjenzati. Ma jimpurtanix grupp żgħir ta' xjenzati. Jekk taqgħadhom mal-witnesses kollha li hawn fid-dinja u issa għandek il-backup ta' grupp żgħir jgħidulhom kemm ma nafx kemm qegħdin ta' xjenzati. Sawa għandek il-Gary Nolan, għandek il-Kevin Nutt, għandek il-Avi Loeb. Ara kemm għandek, da tinsemmilek tlieta minn. Dak Weinstein. Ħalputov. Dan kollha. Insomma ħankomplilek fuq dik il-paper. It-tielet punt li hemm miktub fuq din il-paper, insomma li ħarġu dawn il-professuri ta' Harvard kien li dawn huma ancient extraterrestrials li they visited Earth in the past u baqgħu bħal spjeċi. Issa raġuni għalfejn baqgħu ma taw spjegazzjoni, ma tawx għal xiex jaħsbu li baqgħu. Però jaħsbu l-qegħdin moħbin jew fid-dinja tagħna, jew peress li huma transmedium qegħdin pereżempju jgħixu taħt il-baħar, taħt l-art, again land people, jew fuq il-qamar, jew jekk dawn huma transmedium u daw jistgħu jgħaddu minn fejn iridu spazju hekk. Ġifieri tajlem allura x'qed jimpedihom li jitilqu lejn id-dinja tagħhom. Imma again, it's the third point li ħarġu fuq f'din il-paper. Ir-raba punt huwa li dawn huma again ħanarġa' nsemmi fairies, gnomes, elves, angels and demons. Għax li kont qed ngħidlek l-ewwel ma nafx ġifieri għax issa dak hawn tfixkilt naqra. Li kont qed ngħidlek l-ewwel għax ħafna nies il-fenomenu UFO iqisuh bħala xi ħaġa li qisu reliġjuża li qishom dawn l-aliens huma benevolenti. Sawa li jridu l-ġid lill-bniedem. Smajna ħafna każijiet throughout history, ovvjament huma stejjer fejn għenu l-bniedem, fejn għenu ċertu nies individwi, imma nafu stejjer oħrajn li dawn ma kinux daqshekk benevolenti. Allora again ħammur lura lejn ir-reliġjon.
Iġifieri, meta aħna nitkellmu fuq l-anġli u d-demonji, u meta nitkellmu fuq The War in Heaven u daw l-affarijiet kollha li kien hemm dir-rebelljoni bejn l-anġli tal-Alla u Luċifru keċċieħ u bil-Fallen Angels. Għax ħafna nies riċenti kien hemm persuna fuq il-page qalt li Fallen Angels. Għaliex Fallen Angels ġifieri huma demons u mhumiex anġli allura. Għaliex inti hemm grupp ta' nies li qed jgħidu li dawn huma kollha benevolenti, imma mbagħad hemm grupp nies li ġeneralment ikunu l-Kristjani, fimtu ċertu reliġjonijiet oħra li jgħidu li dawn huma malevolenti. Fimt? Li fil-verità meta inti taqra l-istejjer kollha ma nistgħux ngħidu li huma kollha benevolenti. Isma' il-film E.T. u Mac and Me u daw il-films l-antik li konna naraw fi żmien, ipinġu l-daw l-aliens li huma kollha ishom tal-ostja. Kollha tal-ostja, fimt, kollha ħbieb u mort hand in hand magħhom, u mort dawra bir-rota magħhom, fimt, ġifieri, orajt tajli films. Imma bħal mem dawk it-tip ta' films, hemm il-films l-oħra bħal Pacific Rim li daw ġew jinvaduna, fimt. Hemm dak ta' taħt il-bahar, xin l-assegin jismu? The Abyss. The Abyss, film tal-ġenda. Tal-ġenda, interessanti. Un batem, per eżempju, The Face on Mars. Face on Mars. Nsejx kien jismu. Ejwa, jinfetaħiex jismu. Jinfetaħ. Dan huma kollha films. Huma kollha films. Imma Interstellar. Ninsew il-films. Interstellar. Imma Interstellar żomm. Interstellar ma jitkellem imkien fuq alieni, u ma jibdaw jasbu li kienu għalieni, mentri li kienu għaremmek. Interstellar jitkellem fuq aħna, edin f'dimensjoni oħra, jew fil-futur, dimensjoni oħra fil-futur, jew passat, u għet ninterakt jew mal-realtà tagħna li nafu aħna jena u inti, ġifieri din. Dejjem jekk hija realtà wkoll, għax fil-verità taf tkun illużjoni wkoll. Imma insomma, għax anke Neil deGrasse Tyson hawn milux xatt intervistaħu qallu do we live in a simulation? Possibilità. Possibilità, fimt? Stekun hemm programmer, ximkien, u aħna. Illi ngħidha jien. Aħna atturi, fimt, aħna pupazzi, NPCs. Ġifieri, u mbagħad ir-raba punt li hemm f'din il-paper huma li dawn huma dawn li aħna nsejħulhom il-fairies l-antiki. Imma again jistgħu jkunu interpretazzjonijiet ta' dak iż-żmien tal-era ta' dik l-era li daw tawhom isem ta' feri. Għax inti fil-verità sajan dal-fenomenu tal-UFOs xi ħaġa ġifieri hemm intelligenza warajh. Jien naraħ sinister. X'inhu? Jien naraħ sinister ħafna. X'inhu ħadd ma jaf. U min jgħid li jaf ngħidlu għandek żball kbir għax ħadd ma jaf irridu nkunu li ngħidu li ma nafux. Fimt? Però li taqbad u tajt tikkonkludi li dawn huma benevolenti u dawn huma ħżiena u ħażin ukoll. Ma nafux xi jridu mill-bniedem, ma nafux xi jridu mid-dinja tagħna. Qed ma provaw jagħmlu kuntatt? Le jien nemmen l-istejjer kollha li smajna. Fis-sens kuntatt diġà għamlu. Kuntatt on a mass għamlu. Fimt? Imma daw għalkemm in-nies jgħidu għax jistaħbew. Ġinti temmen li teknoloġija bħal dik u għandhom biex jisteltjaw ma jidrux. Mbagħad ħanara UFO jien pereżempju ħajġi qudiemi, mela l-għada kemm ignorant għaliex nesa jitfi il-cloaking device tiegħu, fim xi tnajlek. Mela da m'għandux biża' lieder. Scouting jew probing. Imma għali scouting, fimt? Rajtu l-film design irġejt, vera probing gate. Probing gate. Ma. Għax tagħmel sens dik it-teorija ta' probing jew scouting sejħela li trid. Imma scouting inti qed tgħid li dawn ishom qegħdin jagħmlu li tajt is-soltu inti, military procedure. Military procedure. Imma military procedure di għattilek fl-ewwel episodju meta kont mistedra hawnhekk fin-9. Ftakar, kont għatlatlek sajan, ma naqbix miegħek illi din it's a military procedure. Għaliex għax kieku vera dawn huma invażuri, sewwa kieku jridu jinvaduna, daw x'kien iridu bit-teknoloġija l għandhom kapaċijiet fuq nukleari daw mhux jien qed ngħidhom dawn huma kollu dokumentati. Sewwa, daw x'kien iridu jitfu n-nukleari tad-dinja kollha, taraħ niżelaw fuq Malta bħal ta' Independence Day u x'kien irid daj qas jispara xejn ta' ġifieri jgħidlek isma' intom kollha ħmir
Hawnhekk issa millum il-ġurnata l-Presidenti kollha u l-Prim Ministru u l-imbarazz li għandkom dak kollha armuhom fiż-żibel, millum jien ħanikmanda, u da x'ħatamillu inti? Jista' jkun qed jistennew ċans. Il-moment. Jistennew ċans ta' xiex qalbi. Li nifakkjaw f'xi ħaġa jien naf. Nikun ħan nispiċċaw biex neqerdu lilna nfusna. Forsi jiġu jżommulna l-breaks. Ma nafx hekk qed ngħid jiena, forsi jieħdu over huma qed ġast teorija ta'. Le, ovvjament u kollu ta'. Għax inti għandek eżempju l-fattur li dawn isma' jmorru jidru accident żgħar, ħadd ma weġġa gravi. Kien hemm accidents kbar tal-Korea fejn kien hemm dak il-każ tal-48 u għandek il-każ li ieħor tal-52 ir-Russja fejn dawk il-25 soldat ġew friżati u ġew ġebel. Ma nafx jekk qatt ma jiġbih. Kellek każijiet li hemm wara. Każijiet fejn kienu inċidenti u tal-Canary Islands fejn il-mirax waqqa UFO. Kien hemm naqra każijiet, jiġifieri daġraw accident żgħar imma not on a large scale. Ma daw jekk iridu they can do a large scale invasion ta' mill-affarijiet li naraw li ovvjament dejjem jekk huma veri. Għax dan huma kollha, orajt, billi jkunu dokumentati ma jistax mhux bil-forsi li jkunu veri, għax oġġett jista' jiġi dokumentat u jkun fals. Sawa, imma jekk vera dit-teknoloġija li għandhom, u li qegħdin naraw li daw kapaċi jagħmlu li jridu, sawa daw jagħmlu li jridu. Da meta tisma' il-Captain David Fravor jiġi għajlek illi anki kienu jafu rendezvous point li kienet ċaħġa segreta mar biex literalment da għalija jina ħossu jitnejjek biħi biex qed jgħidu isma' daw la aħna kapaċi anki naqraw ilkom is-sistema tal-encrypted tal-kompjuter tagħkom. Huma ma kellhomx huma ġest kienu jafu fejn jiet ir-rendezvous point għax kienu marru qabel ġu dak il-post. Marru qabilhom. Imma huma kienu ġiġamlu training xi ġimgħa qabel għandi kunu tħassar ħabba fihom. Rendezvous point, Captain Fravor qal il-rendezvous point insiru nafu bih eżatt mal-intiru. Astja. U l-rendezvous point dejjem jinbidel, għallek da Captain Fravor qala di. Ma kien hemm dak il-kasti jew tara Ingraves mela kien li kienu marru ġo dal-post u kienu reġgħu sabuhom hemmhekk. Ma taraw il-cube ġol globu qed tara Ingraves di. X'tant kemm stejjer issa men. Dik Ryan Graves kien. Hemm ħafna stejjer biss. Imma li rrid ngħidlek hija li dawn jekk huma daqshekk technologically advanced sawa u kapaċi jitfu nukleari, da isom qegħdin jħekkjaw is-sistemi tagħna tal-bniedem. Għalihom aħna da kollu li qegħdin nagħmlu aħna huwa kollu lob ta' tfal. Daw x'ħan iridu jiġi kif qed ngħidlek jaqbad jiġi jgħidlek isma' millum jiena intom imbarazz intom żu, ħanitfakom ġo żu, right? Aħna ħanikmandaw, ma di qatt m'għamluha. Mela, huma mhux invażuri. Fimt, mela allura x'qegħdin jiġu jagħmlu? Jew forsi għax aħna ngħidu jiġu. Jista' jkun qegħdin hawn. Jiġifieri nispiċċaw bħal dak il-film Captive State. Jien naħseb li għandhom it-teknoloġija biex jagħmlu għadi li jżommuna bħala. Interessanti dak il-film. Żgur. Żgur interessanti. U dawn huma kollha hypothesis li inti jista' jkun illi naf, xedin jistennew, inti l-ewwel saqsejtni min jaf x'inhuma xedin jistennew. Fimt, forsi dawn mhux vera din jistennew, forsi dawn huma ħanuża l-kelma anġli gwida. Jew sa meta ngħidu anġli biex niftiehmu. Li daw qegħdin jiggwidaw il-bniedem bħal osservaturi biex jaraw il-dik tagħna. Fimt kif qegħdin nevolvu, kif qegħdin nimxu x'qegħdin nagħmlu. Pero li huwa żgur li għandhom interess fid-dinja tagħna u fejna. X'ra qegħdin bħal Walt Disney bħal Disneyland. Jien hekk naħseb. Jiġri naraw x'inhu ma jagħmlu dawn l-ostja. Jiena għatta kemm il-darba di li aħna lihom entertainment. Entertainment. Daw qegħdin jiġu minflok marru s-sinema, minflok marru jaraw l-aċċ teatru. Jiġu u jaraw naxħen iridu jħorġu minn taħt il-baħar, jiġu mis-sema. Jien naf għax illum il-ġurnata anki tibda tara pereżempju rajt videos ħarġu minn ġo vulkan, mhux wieħed. Vulkan li ta' Omi Wajsan Awsan. Ta' Ħajme Mawsan, għandu ħafna fija kemm ma nemnux dak il-bniedem. Għandu videos li ma ġibidhomx użaw, ġifieri qed jixxerihom. The Rights of San Pedro ukoll għandu video. Jien naħseb ħanajlek illi dawn peress li huma transmedium jistgħu jistaħbew fejn iridu. Jekk huma interdimensional beings fil-qiegħed qudiemek fil-li jisparixxi. Fimt,
Dawn huma għal xi raġuni qegħdin jidhru lil bniedem. Ir-raġuni mhijiex spjegata, mhijiex ċara, ħadd għadu ma jaf xejn. Il-problema ta' f'xnara dik jien fiha pereżempju li allura daw isma' daw qed jaqbdu t-trasmissjonijiet tagħna. Jafu x'aħna ngħidu fuqhom, mhux li pereżempju qed jaraw il-podcast ta' ngħidu ra daw il-boloħ. Żgur, bħalissa min jaf kemm hawn jien qegħdin jaraw lili u lilek hawnhekk jgħidlek ara daw il-ġiex tiċwiċ fuq xi żopp qegħdin jitkellmu aħna niblaħ f'salna bihom. Dak qegħdin jgħidu bħalissa. U aħna ma nistgħux naqbdu radio waves tagħhom. Forsi huma ma jitrasmettux bir-radio waves. Appuntu, forsi qed tinfittxu x'imkien ħażin. Teknoloġija, żgur. Teknoloġija bħal dik temmen li għadhom jużaw ir-radio. Ne, ma naħsibx. Naħseb li għandhom xi ħaġa ħafna oltre. Pereżempju anki is-seti. Is-seti dejjem qegħdin ifittxu dejjem jippuntaw il-dawk tagħhom dejjem lejn is-sema. Fimt? Biex jabdu xi microwave. Darba kellna sinjal, il-wow signal, dak il-famuż wow signal. Le, kellhom iktar, kellhom wieħed kien microwave. Kien microwave ix-xort, ma nafx kif kienet eżatt l-istorja. Ma ġifieri li rrid ngħidlek jien hija naħseb il-bniedem dejjem qed ifittex ir-risposta tiegħu fl-ispazju, mentri naħseb aħna iktar milli nħarsu hemm fuq, naħseb iktar għandna nħarsu hawnhekk fid-dinja tagħna stess. Kontrajta dik it-teorija li ma jaqbżux lejn 2000 feet? Le. Kien hawn wieħed beda jitkellem sejt fuq xi xrajta. Kien xi ex-pilot daw u mill-leader daw l-anonymous ma jaqbżux lejn 2000 feet, jaqbgħu in the range of 80,000 feet. M'għandix idea. U eżempju bħala ġili jew ikollhom għandhom żewġ modes jisom mill-leader jew tlieta, sorry, wieħed jibqgħu waqfin. Fimt li ieħor jimxu bi speed constant jew nkella jiġu minn naħabhom u jiġu oħra. Imma għax hemm xi sistema li tagħti number. U dak in-number jibqa' imprinted fuq dak l-oġġett mill-leader. Rejtna fallimettaj tal. Għavol jekk ma jkollux number, jekk ma jkollux number, is-sistema tieħ number u jekk ħajpoppja x'imkien ieħor ħajitlab dak in-number. Ejja, dak issa u kont qed nara fuq ta' dak li kien tar-Raider għaw x'ismu bħalissa. Kevin li kien fuq ir-Raider li kien ra it-tic-tacs għallek falling from the sky. Vars. Le. Kevin Day. Fraw, friend miegħi fuq Facebook, malux kellimtu. Dak għamlu xi sistema kif qed tgħid inti li isu Radar. Illi meta ikun hemm din ir-reading ġol ovvjament fejn ikun hemm dan it-tip ta' radar, qegħdin jinnumerawhom, qegħdin jikkatalogawhom dik hija l-kelma propja. U kif qed tgħid inti ġifieri meta l-istess oġġett jidher f'post u f'post ieħor qegħdin jindunaw li da minn hawn maraw. Ġifieri da għandhom il-physics u għandhom is-somom tagħhom ta' kif qed jitrifiljaw. Xi tip ta' tracing jien nemmen li qegħdin jagħmlu ġifieri jafu meta qegħdin jidhru u jagħmlu. Biss smajna ħafna stejjer li meta jaqa' wieħed il-kelma jaqa' ma tantx toġobni, imma insomma meta jaqa' wieħed il-militar ikun hemmhekk satej wara li jaqa'. U kif? Fimt kif ikunu jafu? Għandek kif iġorruhom? U min jafu sajan. Għandek sistemi branches fejn ikollhom Navy ikollhom istazzjonijiet ta' fejn ikunu qed jistudjaw xi biologics jew xi affarijiet oħra jkunu attrezzati jkunu fil-viċin. U inti għandek tal-UN mad-dinja kollha tal-UN. Mhux hekk. U hemm private companies ukoll ma nafx hekk konx rajta dik. Żgur mela. Taħseb bħalissa hemm dik għaddejja fuq tal-Kongress Amerikan. Kongress Amerikan. Li qegħdin jgħidu li hemm private corporations li għandhom anki ġifieri vetturi sħaħ. Lockheed Martin u. Taħseb li vjarat jippruvaw jieħilsu minn jufu? Min jaf sajn. Ma nafx krex tal-Roscoltart meta bidejlu. Żgur, ma smajtux għallek Roscoltart għallek what if I told you that this shit is so big. Kif ħataħles minnu dak? U fejn? Kif ħataddih? Il-Korea ħena. Min jaf? Għax jisemmu ħafna l-Korea. In-nies jisemmu ħafna affarijiet, in-nies semmew ħafna postijiet. Hemm building il-Korea. Hemm anki ambasċati, hemm aeroport li jisemmu li O'Hare qed isemmu. Fejraw il-UFO. Jiġifieri da hemm ħafna ħanajlek, kultant ikun hemm ċertu conspiracy theories.
ħafna nies jgħidu ħafna affarijiet. Issa reċenti għaw fuq il-paġna kien hemm persuna, sejt min kienet, li jitkellmu b'ċertu ċertezzi. Inti ma tistax titkellem fuq ċertu ċertezzi meta dawn ikunu conspiracy theories, sempliċement għax tara film fuq YouTube sewwa ikunu gimmicks li dan qed jirrekordjalek jaqtaw jedittja x'ħin irid tar-Red Mercury per eżempju li hija itsemmit. Għedlek minn fejn ġejjed tar-Red Mercury? Itsemmit, il-Red Mercury l-ewwel ma semmit fl-logħba tal-PlayStation. Mbagħad hemm film ukoll jismu Red Mercury, jekk jismu. Jissemmu fil-bidu, mill-bidu tal-istorja. Alright. U affarijiet oħra. Li they power der x'ismu hawn tal-Vimana so hekk. U da mbagħad ħaddu adottaw għal-Vimana seħa. Imma dar Red Mercury dejjem jaddottaw xi ħaġa. Again, Sajan, jeżisti dar Red Mercury? Min jaf? Ħadd ma jafu. X'inhu Red Mercury? Ta' tibda tara videos ġol Eġittu. Jaqbadlek tazza tal-ilma. Jaqbadlek dal-oġġett ir-Red Mercury u whatever it is. Oh le. Dak huma kollha tricks tal-kamera huma kollha bullshit. U mbagħad tiġi toqgħod tgħidli għax it-TR3B, anke nsemmu t-TR3B. Min ma jafx it-TR3B forsi jrid jirriċerka naqra. It's a mythological spy plane illi u jgħidu li huwa reverse engineered minn xi UFO. Niktar li ħadet ħajja minn meta Tom DeLonge mal fuq ta' Joe Rogan u beda jurih il-video beda jgħidu Dead Hours. Tiftakru dak il-video? Greer jgħid Greer jgħid ukollu. Li hemm l-extraterrestrial type għax hu jitkellem fuq extraterrestrials. U hemm tagħna jgħid. X'inhu? U jgħid li hemm tagħna mbagħad. Mbagħad hemm tagħna lej, nemmen illi hemm ta' ġifieri tal-bniedem ġifieri li huma taħseb li wasal sem? Għax inti meta tara il-patent ta' pajis, sawa pajis effect. Il-pajis effect mhux u kupjaħ u ħareġ il-patent fuq għall-armata. Ma naħsibx li rnexxinna nagħmlu li jagħmlu dawn l-oġġetti. Ma nemminx, le. Ma nemminx li bniedem wasal semmek. Thousand Brown. Taħseb li kien qabad xi kaptu. Ma nemminx illi wasanna semmek, le. Għanna ħafna spy planes, m'għandix dubju, għax da, inti tinsiex illi meta rajna bdejna naraw l-SR-71, il-Blackbird. Fimt, aħna meta bdew jaraw in-nies daw jgħidu dan huwa xi ħaġa UFO, jgħidu li trid. F-117, għandek il-bitu stealth bomber, għalhekk taraħ, flying triangle kważi. Fimt, imma daw 3 aeroplan li żemmejtlek huma orrajt 3 spy planes li qabel kienu proġett segret li ovvjament imbagħad by time ħarġu fil-beraħ. Untużaw anke fi gwerer u hekk ġifieri. Però daw tiru normali bħala aeroplan ieħor. Jagħmlu l-istorbju. Żgur jekk jagħmlu stealth bomber minn hawnhekk. Alla kitarri ta' Merko kollha jaqgħu minn mal-ħajt. Batlek il-video dak qedlek ara kemm hu possibbli li meta kont żgħir rajtu SR-71. Impossibbli. Sajan. Għaxar x'istorbi jagħmel. Jien li għamilt jiena. Jien provajt mill-istorja li kien jgħidli mis-sieri. Mhux hekk provajt tagħmel sens minnha. Nagħmel sens minnha. U skoprejt tard ħafna issa reċenti skoprejt ta' xi ftit ta' xhur ilu. Ma kontx naf għax jiena m'iniex direttant tal-ajruplani laqqas. Għamma dak kombinazzjoni skoprejt illi hawn Malta kien niżel l-SR-71 għal refueling minn Franza. U kienet taħbat eżatt fid-data, fis-sena ta' meta missieri jgħid li kienu raw dik il-triangle sewda fuq ta' Sliema. Għarajt, missieri dejjem jgħid bla ħossu mixja bil-mod. Imma dan inti jekk tara aeroplan minn hawn minn fuq l-artu taraħ fis-sema ma taraħx għaddej jiġri inti taraħ għaddej bil-mod. Ma fil-verta jkun għaddej bi-speed, il-kurvatura tad-dinja għandek id-distanza u kollox. U l-ħoss jista' jkun li jekk inriħ bil-kontra missieri ma bdiex jisma' l-ħoss. Wassal ta' l-missieri kien nisimgħu jgħid li dan waqqa del fuq ix-xale u fuq ariddu. Allura biex waqqa del. Kien fil-viċin. Ma tagħmilx sens. Ejja ma jiena provajt sajan. Provajt nilagħba tal-avukat tax-xitan. Ejwa sens. Nafu jien provajt inti ir-raġunijiet għal xiex ma tagħmilx sens. Ma tagħmilx sens. Le naqbel miegħek. Għax kieku ħġiġ tal-gallerija kollha ta' Malta kollha nfaq. Kull preluna waqgħet. Għalhekk qed ngħidlek. Ma tagħmilx sens. Żgur. Kien xi ħaġa oħra. Definitely.
Missieri niftakru jgħid dik l-istorja u jien kelli xi sena ġifieri qed nitkellmu xi 45 years ago. Kellna esperjenza hawnhekk kellna esperjenza melux. Rrid nitkellem fuq dak il-ritratti. Le, mhux għar-ritratti ta' li ġibna hawnhekk jitkellem. Fuq kienu raw UFO fil-97. All right, hija smajtu. Wara bat li wieħed kien qiegħed xef isajjar dragonara minn għalija għalli u kien ħareġ barra jpejjeb u raħ għaddej. L-istess dawl ġifieri. U x'kien ħares il-fuq ra xi ħaġa ma qallix triangle u x'aktarx naħseb li dak iż-żmien għax imbagħad meta tkellimt mal-mistieden hawnhekk qedlu kien lejlit Santa Marija għalli jista' jkun. Ma jista' jkunu. Jista' jkun. Ifhimni dawn jekk ma jkunux iddokumentati sewwa bil-ħin, bid-data, b'kollox u bil-lokalità. Ħanajlek, jekk tgħid lillum x'għamilt ix-xogħol ukoll ninsa x'għamilt ix-xogħol illum. Sewwa li għaddew ftit sigħat. N-nies jinsew, speċjalment meta inti tara xi ħaġa li taħżdek. Id-dettall tinsih. Jgħidulok eżempju għalfejn ma qbadx il-mobile dak il-ħin għandna teqpan bella hekk ħares leha. Jien nsemmi episodju tad-daħq. Darba minna ċajta fuq persuna u aħna ovvjament nafu ċajta x'kienet kollox eżatt bid-dettall għax għamilni aħna. Il-persuna ddiskrivit li rat b'affarijiet li mhux vera kienu. Ġifieri jekk jiena l-persuna l-bistlu ta' il-bistlu ta' ħmar u għal-rażiemel. Fim ċert ngħidlek ħalli ma nagħtix dettalji għax barġ. Moħħu għamel editing. Moħħu għamel editing. Il-biża tiegħu l-ewwel nett il-persuna tawwala beda jgħid kien fih xi 7 piedi meta dil-persuna kull ma kien fiha ftit itwal minni jew xi daqsi. Ma finix qassit piedi ma fejnien. Beda jgħid li kellu fideh dal-oġġett li ma kellu xejn fideh. Għalli kien hekk kien libes hekk u ma kienx. Ġifieri inti f'mument ta' biża'. Fimt? Jiena meta għaddejt minn esperjenza li għatlek u li semmejta fl-ewwel darba, ngħidilek bid-dettall imma ukoll m'iniex ċert hekkux li qed ngħidlek huwa minnu 100%. Fimt? Għax tant inħasat, il-bniedem inti moħħok once li inħasat inti moħħok jibda jiġri bik, il-fantażija tiegħek tibda tiġri bik u tibda żżid mal-istorja. You cut corners. Fimt? You cut corners. Ja fil-mija. Kollok accident bil-karozza, inti jekk tiġi biex tajt, anke accident żgħir, tiġi tajt eżattament x'ġara wkoll ma jirnexxilek x'tajda eżatt vera kif ġrat. Anzi, wara jekk tara video u inti ma tkunx taf li xi ħaġa bidlek video u tajt la ġara hekk ara qas niftakar id-dettall pereżempju. Darba eżempju kienu ħarqu navan fejn id-dar tagħna ġifieri u Porsche minna qas niftakara biex nipprova nitfil-van wara li bdejt nara l-video fuq il-kamera. Qed il-losti jien għamiltek. Il-biża hekk iġġalek u l-biża żżidlek. L-adrenalina. L-adrenalina, il-biża ġġalek tara affarijiet li ifhimni da bħalma jgħidu hekk jien għalhekk ġo kamra dlam ċappa inti tibda tara l-affarijiet by time. Daħħad biċ-ċaħġiġa daqshekk ġo saqajja. Wara ġifieri wara l-ħin indunajt li. Żgur l-adrenalina tibda tippompja qas tibda tħossha. Xejn, u bdejt nara d-demmarar. Li kont ħansemmilek reċenti dil-ġimgħa daħlinna sighting. Interessanti ħafna. Ta' triangle? Ta' triangle. Li raw fuq il-campus ħabbaw ta' Mater Dei. Il-verità hija li dawk huma ritratti mhumiex video. Interessanti ħafna. Jiena lejja kif rajthom ir-ritratti għall-ewwel għat-tost, triangle imma jisu għedem forma x'issaqat niftaħ, u x'vera jisu. Imma ħantik naqra spjegazzjoni. L-effett tad-dawl. Ħantik naqra spjegazzjoni dettaljata fuq dawn l-affarijiet. L-ewwel nett ir-ritratti mhix budin b'mobile u mhix budin fid-dlam. Mela l-kamera x'ħat tagħmel? Il-kamera biex tieħu r-ritratt u ġġib l-exposure tajba. L-apertura ħatiftaħha kollha x'inti qiegħda fid-dlam.
ikolla xi ISO tas-sensor, sensitività tas-sensor ħatiftaħa kollha biex tassorbi kemm tiflaħ dawl. Meta tiġi dara mal-ħajt, x'ħat tagħmellek? Ħadd tawwallek l-exposure u tagħmellek dik li aħna ngħidu la long exposure. Automatic di. Għax il-mobile ġeneralment jekk m'għandekx il-pro mode li tissetja l-settings inti. Sewa, il-mobile ma jafx qed jara, il-mobile kull meta jara ċappadlam li interessa huwa li jġiblek ir-ritratt expose tajjeb. Sewa. Allora x'ħaj jiġri? Ħajtawwallek l-exposure time. Issa li x'qed ngħidlek. Jien meta rajthom dawn ir-ritratti għandek 3 dots ta' dawl u bejn żewġ dots u bejn iż-żewġ dots hemm forma ta' isu line u line. Allora jien awtomatikament kif rajt l-ostja triangle. Għax dik għastjan personal. Mux għetnajt il-li mhuwiex ta' ġifieri anomalu ta' ġifieri, dawra kollox. Għien għet narġa nipprova nagħmel analiżi tiegħi ta' jiena fotografer. Namlu sens mill-ħaġa. Sewa qed nipprova nagħmel sens mill-ħaġa, ġifieri da jista' jkun dali qed ngħid huwa kollu mhux minnu u l-persuna li ġibdet vera xi ħaġa anomala. Imma kombinazzjoni fl-istess ġurnata batuli 3 videos. 3 videos tal-famużi floodlights li jidru għaddejjin fis-sema 4 tidwal iduru minn xi parti ma nafx hekk il-liquid ma nafx minn fejn. Fil-weekend. Però dawn huma dwal il-ħin kollu għaddejjin iduru. Issa inti tinsiex aħna mhux video rċevejna, aħna rċevejna ritratti. Stills. Issa din it-triangle jew din it-triangular formation għandek ritratt qiegħed għandek ritratt qiegħed ġifieri daw jista' jkun li waqt li dawn il-floodlights qed iduru, il-persuna ġibdet 3-4 ritratti b'dan id-dawl qed iduret qed jispinja fuq innifsu. Dak id-dawl li jidher il-forma tal-line bejn dott oħra bejn bozza oħra u bozza oħra jista' jkun il-long exposure effect. Id-dawl pinġa fuq isħab u l-kamera rreġistrat il-moviment ta' dan id-dawl fuq dak isħab. U ħolqot streaks, ngħidulhom trails, light trails. Fimt? Dan inti jekk jiena naqbad dan il-mobile issa nixallek il-bozza ta' wara. Nitfu d-dawl ta' hawnhekk. U inti taqbad il-mobile tiegħek u tixbet video ritratt tiegħi noqgħod sejjerek bil-mobile. Inti mhux ħatara l-bozza tiegħi friżata, imma inti ħatibda tara ħafna lines. Diġà kien hemm xi ħadd prova jagħmel xi ħaġa hekk. Dawn huma esperimenti li xbajt nagħmelhom jien. Reċenti kont qed nagħmel workshop għajntu fiha kellna parteċipanti fil-workshop qed nurihom kif tagħmel light painting. U bdejna nilagħbu, bdejna nesperimentaw u bad persuna t-telisma t-telenżel li naqra żgħira fil-baħar għattilaw x-xejki rasek, toqgħod sejrek. Dejna ġibta isa ghostly figure. Għaliex għax inti li qed jagħmel is-sensor dak il-ħin qed titawwal il-ħin, jien għamilta manwalment, ġifieri mhux ma ħallejtx il-kamera tiegħi automatic. Bdejt nagħmilha on a manual mode, ġifieri l-exposure time tajtula jien il-kamera. Ġifieri jiena x'għamilt. Il-kamera t-tala ġbid li 5 second exposure, kemm il-persuna jekk ma ċaqlaqx rasa taġġel, għax jekk iċċaqlaq li rasa taġġel, is-sensor ma jibdix jirreġistra il-moviment u nġiba bla ras. Astja? Ejja. Fil-fatt hemm ritratt famuż, ninsa minnu l-fotografer, hemm ritratt famuż antik. Li din hija għandek London triq ġo Londra? All right, hemm ieħor ta' Pariġi. Ta' Pariġi. Sorry, skużani. Għarret, fej dak li polixja. Proset. Issa dik it-triq ta' Pariġi, dik hija mimlija inċanata nies, isom nemel in-nies għaddejjin. Ma tidirx persuna waħda ħlif dak ir-raġel li qed jippolixjaw l-żarbuna għaliex dak ir-raġel li qed wieqaf. U dak il-xu polixjar u li. Ma tantx jidher għax qed jiċċaqla baxxi rasu tilgħu nieżel, ovvjament il-moviment ta' jdeħla. Kemm kienet twil dak? M'għandux idea. Twilem ma kien twil. Ifhimni biex sparixxa n-nies naħseb kien twil 5-6 minutes għal-exposure. Diment li ma jaqaflekx bniedem. Għaxek jaqaflek bniedem ġu l-istess post jaqfa. Jien min jaf ir-ritratti xogħol ta' ritratti tiegħi li nixbet jiena. Jien ritratti tiegħi kollha u d-long exposure effect noħodhom. Sejna rari nixbet nies, imma għandi ritratti fejn ġbet nies. Mirko għandu 3 minnhom pereżempju dawn ir-ritratti fejn hemm 3 figuri f'dawn ir-ritratti vera Mirko. Tjagħmel li hekk.
Hemm 3 figuri ġu dawn ir-ritratti għamilthom apposta ovvjament għall-effett. Fejn inti għandek siġra statika, s-siġra mhux ħad iċċaqlaq. Sekemm ma jkunx xabar jieħu dan il-branches ħajqdu jċaqalqu. Ma dimma nċerta ma kienx hemm riħ għax kien hemm ħafna mist aw kien hemm ħafna fogga u ċpar. Għandi wieħed. Ma jiena bad persuna. Għandi wieħed minnhom dawk ir-ritratti. Għandek wieħed. Ejja. Bad din il-persuna tal-amur li fejn dik is-siġra ċaqlaq li qudiem u lura u jiena bl-effett tal-lenti wkoll. Ġinti din il-long exposure effect. Għal-qalbi jeddak. Hija fattur kbir fejn jidħol ritratti tal-UFOs. Għax inti ġieli tajt, ġieli l-oġġett jgħidu kien kbir daqshekk. Jaf ikun żgħir, mexa u bl-exposure time ikun tawlu l-oġġett. Ikun għamlu a cylindrical formation. Kieku kienet bozza u da minnaw mexilu għaw, jekk ħada bil-lej u l-kamera kienet kamera ta' mobile, ġveri setting automatic, il-kamera ħat issetjalek l-aperture miftuħa kollha biex iddaħħal kemm jista' jkun dawl. U l-exposure time. Sawa, l-exposure time. Ħattawwalulek biżejjed biex iddaħħal id-dawl, imma x'ħaj jiġrilek. Ħadd itfotta. Għax inti dak id-dawl li mxielek minn awalaw, ħajamillek dak li jsejjaħ light trail. Sawa? U inti l-oġġett issa ma baqax tont, issa għandek tubu twil. Inti rajtu l-video tiegħi ta' 2019. Tal-jellyfish, Isa? Le, ta' 2019 dik li bdiet tixal. Meta toqgħod tara video tasbu d-dur. Imma mhux idur, beda jixal. Rajtu sew video, jixal. Niftakru. U jintafa, mbagħad terġa' tiġi tikka u mbagħad terġa' tixal. Ma mhux id-dur. Broad daylight kien matul il-ġurnata. U inti li għandek li. U dara kemm kien b'saħħtu. Ara kemm kien b'saħħtu dak id-dawl. Ija. Ġifieri, għax kif jista' jkun ma kienx dawl sajjal. Jista' jkun li kien reflection. Ma naħsibx li kien rifless tax-xemx. Ħanejlek għaxix, għax ix-xemx kienet tidwar l-isħab u dak kien taħt l-isħab to begin with. Ma xorta id-dawl inti jirrifletti fuq l-art u jirrifletti lejn is-sema. Ukoll, fimt? Inti. Għax beda jiġri. Aħna li naraw aħna huwa riflessjonijiet ta' dwal, tinsiex aħna mhux l-oġġett jixal. Beda jdur dal-oġġett? Jista' jkun li kien xi ħaġa kienet qed iddur u għamlet rifless u inti minn hemm isfel minn fuq l-art, ġifieri rajt kombinazzjoni daret u rriflettiet. Jekk tħares lejdi bħalissa għandi hawn fid-dell. Sawa kif ħanagħmel hekk jien ara d-dawl. Inti rajt xi ħaġa hekk mirror effect. Reflection. Jista' jkun. Nixtieq jkun sipi xagħti analizza hu jħensja dak il-problema dak il-video one huwa low resolution ħafna. Da sajan again meta jkunu ritratti low resolution u videos low resolution diffiċli ħafna biex tanalizzhom. U shaky ħafna kienet. L-kameraman L-kameraman tad-dinja, ma insomma. Għandek il-fattur tal-kamera shake. Li ftakart 5 minuti qabel 5 minuti ta' kont naqbad l-aqwa UFO li qatt kienu. Reċent irċevejna każ ieħor fuq Kuntatt UFO Malta. Fakkarni. Persuna batitilna video ċar kristall ta' dawl fuq jekk mhux ser żball fuq taslima fuq l-Exis. Ejju, warrejt. Dawl blu. Stram. Miġbud mobile. Il-persuna qalt li l-miġbut mobile, imma meta tħalt flexive data tagħha jgħidlek il-biex blima mobile miġbut. X'jiena daw kollha niċċekkjahom daw l-affarijiet. Jiena bekk il-followers meta jibatu li ritratt dejjem nitlobhom the original file. Fimt ħallejna nkun nista' nagħmel l-analiżi tiegħi. L-ewwel net huwa ikolli the best quality kif ħareġ minn ġol mobile għax hekk inti tibatu li messenger. Il-messenger x'ħajamel ħajkompressa ħulek. U ma tistax terġa' tirranġawx? Le, ma tistax terġa' tirranġaw għax inti video u ritratt x'ħajamillek Facebook ħajkompressa ħulek. Sawa? Ideally, jew tibatuhom WhatsApp l-HD button tista' tafasa u safejna fin jibatulek full resolution minn ix-ċert fuqha. Imma ideally tibata, ġifieri kif joħroġ minn ġol kamera, tibatu with transfer the original file, għax jiena għandi l-istess kopja pal mandek inti. Hemmhekk jekk ikun ta' kwalità tajba nkunu nistgħu nanalizzaw naqra, fimt ikun nista' nagħmel ċertu napplika ċertu filters. Għax inti anki jekk persuna bl-AI
jew persuna poġġiet li minn ritratti ieħor poġġiet li aħna li nagħmlu, aħna li għandna ċertu knowledge fuq il-Photoshop u hekk. Inti tkun taf jekk elementu wiex miżjud. Għax inti il-pixelation, il-resolution, minn fej ħattu minn din il-kamera, stajt ħattu bl-istess kamera. Imma jekk inti b'din dar ritratt ħattu għeta focal length differenti, mill-ieħor fej poġġejtu, jekk inti qbad tasfur. Ħattu bl-istess kamera, bl-istess lenti, bl-istess kollox. Umbat għandek ritratt ta' siġra u dal-asfur poġġejtu li fuq is-siġra, jien mill-pixelation nista' nkun naf. Jekk hux manipulat. Jekk hux immanipulat jew le. Astja. Fimt? Interessanti di. Ija, ġifieri mhux qed ngħid li n-nies ħafna min-nies ikunu ġenwini. Ikunu jaraw xi ħaġa, jkunu jew misidentifications, jew inkella jkun hemm affarijiet li ġieli ħallewni bħal miftuħ nibda ngħid xillost jarat. Fim da x'inhu? Ġieli ħakkejt rasi. Bita triangle pereżempju ħakkejt ħafna rasi. Imma mbagħad kombinazzjoni dik il-ġurnata stess irċevejt dawk il-floodlights. Allora mbagħad issa triggerjat li dik il-mistoqsija ġo moħħi fejn għad jista' jkun dan huma l-floodlights. Issa nara fis-CE5 ħatarma kamera żgur. Ara, jiena dal-event li ħanamlu fit-28 u ħajkun event biex social, ġifieri ħammorru hemmhekk niltaqgħu għax ħafna nies ħafna mill-followers tal-paġna ilhom jgħidulna isma' vvintaw xi ħaġa ħaniltaqgħu ħanajdu kelma. U da fimni mmorru poġġu bel-qeda hemmhekk ngħidu kelma, forsi tpejb sigaret, forsi jinnaf ta' tzambejt. Ma tlabtomx flus, no? Le, xi flus ma tarax. Da eventi ġifieri. Bejnietna. Bejnietna, da huma affarijiet li huma to connect. Imma ħarġet l-idea biex nagħmlu għax ħafna nies talbuili nagħmlu CE5. CE5 għal min ma jafx huwa terminoloġija li kien ħareġ biha Dr. Greer. Sorry? Dr. Greer. Stephen Greer li iklas sekonda. CE5 ħareġ biha Stephen Greer imma propja Alan J. Hynek kien ikklassifika Close Encounter of the Third Kind, the Fourth Kind, the Fifth Kind. The Fifth Kind huma dak li jissejjaħ Human Initiated Contact. Għax hemm it-teorija li tgħidlek illi jekk inkunu grupp ta' nies b'intenzjoni with an intention. So what to summon, ħanuża l-kelma to summon. Daw l-entities, daw l-UFOs, so għajdilhom li trid, during a meditative state, tista' tgħidilhom. Jiena ma nemminx biha xettiku, ma there's no harm in trying. Min jaf kieku l-istorja hija mod ieħor. Min jaf kieku jrid ikollok ċertu emozzjonijiet, ċertu biex forsi jinnaf. Hemm ħafna teoriji u sajjan. Ara, li huwa fatt li huwa ċert. U din kemm il-darba ġifieri anki ġieli smajt il-David Paċu ġieli anki l-Vanni Polej għajda. Fuq dan il-fenomenu inti ma tistax tirreplikaħ. Inutli noqogħdu ngħidu għax dan ma tistax tirreplikaħ allura ma jeżistix. Jekk inti if you're relying on a third party. Sewwa, dal-fenomenu tant huwa nħobb nuża l-kelma assurd. Tant huwa random assurd, tant huwa joker. Illi dan qed jidher meta, x'ħin, kif u għal min irid. Allura inti you cannot replicate something. Jien nista' mmur fuq il-qattus tiegħi u ngħidlu isfen, alla ma jfissirx il daħ jaqbad jisfen li. Fimt? Waslak li ħemlek ngħidlek. Għax da m'għandekx remote control inti wettajlu. Jien jekk waqqa dak il-mobile mal-art, il-gravità għalkemm ma nafux x'inhi. I can prove there is something, there is a force or a whatever, a wave, or a force, għajdela li trid. Dak il-mobile qatt mu ħajtir li kull darba ħanwaqqgħu, mela jiena ħanirreplika. Ma dak hija xi ħaġa li I don't rely on a third party. Ma when you're relying on a third party, fimt? Jekk inti qed tistenna asfur ġej u dal-asfur alla oġbu li joqgħod fuq is-siġra u qatt ma ġielek, fimt? X'ta' tagħmel? Mela l-safar ma jeżistux. Kwestjoni mhix hekk, fimt? Kwestjoni mhijiex hekk. Jekk inti mort istat, hemm baħar mimliħut u inti qed tiddendel minn flok gamblu, qed tiddendel biċċa ġebla, alla ħu taqgħod ma ħadd mislek il-ġebla.
Fimt? Ġifiri, ma tistax tajt li ma' xħut laqqas. Jena, inti ma nafx xin il-pozizjoni tijak, ma jien naħseb li jien mux ħana prova CE5. Għax Uncharted Territory, għax inti jgħed tittepja ximkien li jien ma nibżax, Ara, aħna dina ħatkun social gathering, ħanqodu nitkellmu ovvjament fuq l-ufoloġija, ovvjament ħanitkellmu fuq il-paġna u hekk u kulħadd jagħti l-idea tiegħu, ġifieri mingħajr ħadd ma ħajredikolak, ġifieri dik hija ċert minn hekk. Però min jixtieq. Aħna jkollna persuna li tiġi offrit li ħadd ixbed xi video tas-sema 4K. Ruben Piscopo u semmija u għalli l-aħħar darba batli għalli ħankun qed niġbed tajjeb well and good. Ejja, you're welcome, anzi, aħjar. Jien ħanħu ovvjament il-kameras miegħi u ħanerġa' nagħmel palma minna meta konna ltqajna jien inti Mirko u dawk it-tnejn min-nies l-oħra. U ħadna tlet qatat ma kienu xejn, waħda minnhom kienet Starlink. Spiċċajna ġifieri kienet vera interessanti, imma kienet l-ewwel darba li rajt l-Starlink tiegħi. Allura isu kienet exciting imma kienet false alarm. Rajna dak l-ajruplan li beda ġej minn fuq il-baħar meta dar ir-riħ. U ma bdejniex nisimgħu il-ħosti u aħna bdejna naraw dak id-dawl ġol baħar. Kienet xi ħaġa eċitanti. Ma min jafu forsi ħanaqbdu xi ħaġa dikinhar li naf taf tkun anomali. So naf. Għabat maħna ħajkonna u koll il-Temja Karwana li għanda il-paġna li tamil il-Reiki Healing u hekk li kena konti ġa kellimta kienet offrit li tigwidana bis-CE5. Jena l-application ta' Stephen Greer għandi ta' CE5 ġifieri. Ma nafx Temja x'tixtieq tuża ġifieri. Jena there's no harm in trying, ġifieri jekk ħanamluha poġġiel u nagħmilha u fil. Ġiris ma xistejjer ta' wara CE5. Iwa hemm ħafna stejjer ta' CE5. Mhux dak il-ħin, wara. Wara, le ma nafx, le wara li naf żgur li hemm ħafna nies, hemm persuna partikolari ġifieri Amerikana li dana illum il-ġurnata laqmuh UFO Whisperer. Għalajt, l-iswe dak African American. Naħsebux. Le, mux African American, ta' X'kien African American jisejħilhom ukoll. Inti għal dak il-priest tajt. Nsejġ ismu kun intervista u darba. U jisejħilhom. UAP Studies Podcast. Kien tajjeb ħafna dik l-intervista. Xi moment niftakar narġa' nixxerjaħha fuq il-paġna kienet interessanti. Li da hemm ħafna minn daw in-nies li qegħdin jgħidu human initiated contact. Hemm min jgħidlek li ternexxielu jien qatt ma provajta. Jien smajtu rajt ħafna affarijietna xejdi wara CE5 għalhekk. Tal-hitchhiker effect. Ifhimni. Da tal-hitchhiker effect, George Knapp, Jeremy Corbell jitkellmu ħafna fuqha, anki Hal Puthoff jitkellem ħafna fuqha wkoll. Ta' Skinwalker Ranch, per eżempju, jitkellmu ħafna fuqha wkoll għalkemm jiena dak ix-show jiena naraħ fake. As komplejt nifollowjah. Għax jiena meta nibda nara dak il-ħafna bullshit. Discovery, ju. L-għet someone making machine, dejjem bħal Discovery spiċċa ma' Steve Irwin. Nemmen li huma kollha biex iġibu l-udjenza ġifieri bħal ta' Oak Island dejjem ħajfittxu t-teżor. Qatt ma jsibu xejn. T-teżor qatt ma jsibu xejn. L-asta. Eżatt. Naqatajn. Ġifieri asħaq it-toqob ledin jagħmlu daqqa la tikrolla dik il-gżejra bit-toqob l-għamlu. Imma tipo naħseb li CE5 hija xi ħaġa li it's far-fetched nara jien. B'xed ngħid li ma jistax ikun tax, da tant huwa assur dan il-fenomenu. Illi nemmen illi alla kapaċi jaqraw moħħna ġifieri, kapaċi jaqraw in-nanki. Fimt? Meta tibda tisma' stejjer anki naf stejjer ta' abductions. Nċettiku fuq għamu. Ara, ma rridx ngħid li xettiku, jien xettiku fuq kollox.
Però ma rridx ngħid illi ma jistax ikun illi hemm każijiet illi vera. Ta' Travis Walton x'taħseb? Xiex? Ta' Travis Walton. Travis Walton ngħidlek. Hija kien hemm witnesses sħabu li rawh illi raw l-oġġett li rawh jinqata' mill-art, rawh illi b'dak id-dawl b'dak il-bim instabat mal-art. Imma telqu, ma rawx jiġi abducted. U li ġara li wara 3 days jew 5 days ma nafx kemm kienet wara li waħlu mill qatlu ħafna minn da xit instab insomma nstabġu dak f'nofs ta' triq u ribxu fuel station. U bad beda jgħid jirrekawntja l-istorja tiegħu. Twistjawa ħafna minn film insa Fire in the Sky il-film Twistjata tal-aħħar Hollywood. Wow, anki ju stess għal jiena għal qatt ma firmajt għal biex nagħti l-istorja tiegħi biex tkun portrait kif ġiet portrait fil-film. Ġifieri min jixtieq ikun jaf l-istorja ta' Travis Walton jaqra l-istorja ta' Travis Walton jew jisma' lilu jitkellem mhux jara Fire in the Sky. Fire in the Sky it's fiction. Sewwa. Imma Travis Walton per eżempju l-istorja tiegħu beda jgħid li sapruħu fuq sodda tal-metall u għamlulu ħafna xi testijiet u beda jsemmi li beda jaraw daw l-entities, daw il-greys. U d-diskrizzjoni l-oriġinali. U mbagħad u għal qabad oġġett għal isu tal-ħġieġ għallu beda jipprova jiddefendi lilu nnifsu bih. Ma tafawx fil-bot għalleċ. U mbagħad qal li dawn l-entities telqu minn ġodin il-kamra u mbagħad daħal bniedem għallek daħal figura ta' bniedem. Black expressions? Black expressions u mbagħad għallek li ħadu isu ġo hanger ġiru laqqas kien qiegħed ġodin il-UFO. Ma kien qiegħed ġo hanger ġiru dat jgħid li travelja wkoll anki barra mid-dinja. U qal li ra anki dawn il-UFO sparkjati u ħafna ifhem l-istorja hija farfetched ħafna. Fimt? U għamil kas famuż ta' Betty and Barney Hill, illi għen jekk tara l-film, nsejx kien jismu xi ħaġa. Rajtu l-film. Nsejx jismu xi ħaġa Journey, nsejx kien jismu. Nsejtu. Rajtu black and white. Rajtu l-alla. Per eżempju, Betty Hill baqgħet tajt l-istorja sa kemm mietet. Baqgħet tajt l-istess storja qatt ma bidlita l-istorja tagħha. Fimt, il-mod kif iddeskrivew il-UFO it-tnejli huma wieħed iddeskrivih bħala tubu twil u mbagħad qallek żewġ pertuberanzi ħerġin mill-ġemp ishom ġwienaħ bil-bozzozz. U jispjegatu bħala ballon, ġifieri anki hemmhekk hemm ċertu ħanajtek differenzi. Ma dak huwa każ famuż. Kien hemm persuna oħra ma wkoll. Li kien ta' Betty Barney Hill. U kien hemm xi rapport fuq radar ukoll. Jista' jkun niftakar li kien hemm. Għax kont ħadd naf fiha din l-istorja. Ma mbagħad ma ninsewx insemmu il-professur ta' Harvard John Mack. John Mack, mela. Kont ħansemmihu. Daka intervista ma nafx kemm il-mit witness u mit persuna. Dak kien hemm ieħor. L-ewwel beda bħala xettiku dak tilef il-warrant tiegħu ta'. Mela. Dak tilef il-warrant, dak keċċewh minn Harvard. Sħabu stess ġifieri iġġagbenawh. Imma mlalla kien naqa' miġnun li għamel il-biċċa xogħol xieħu. Kieku ċertu affarijiet ma nafuhomx. Kieku diktar u Zimbabwe ma nafux biha, m'għandniex ir-recording. Ekku, eżatt, dak huma jintervista għal dawk it-tfal. Mela, eżatt. Jien qaqbad naqra ktieb ovvjament ħabba. John Mack tinsiex beda bħala xettiku. Ejjew xek Trombaċ għallek. Jaqbad naqra ktieb. Għallek daw in-nies vera għaddew minn xi ħaġa, issekkux vera dak li qegħdin jiddeskrivu huwa ġarax vera jew le. Għax dan inti ngħidwa kif inhi t-teknoloġija jekk kien jgħid it-teknoloġija li għandhom tant hija kbira. Li daw kien project false memories. Hemm per eżempju ċertu steri jistgħu vera fucking outlandish. Ħafna.
Ma tibda tgħid imma daqfija raja u ħafna outlandish. Per eżempju, waħda mill-istejjer outlandish li qatt smajt. L-lum del-persuna mietet issa reċenti għaw f'jannar li għadda ta' John Yost. John Yost palissa? Dana kien qiegħed firqaw, kien għadu friend fuq Facebook miegħi, insomma da miet issa u kien marit u miet. Da jgħid li meta kien żgħir kien jara xi tip ta' cartoons, xi tip ta' Ultraman. U semmiħ bħala Ultraman u cartoons antik l-lum raġa ħareġ. U dak fissat fuq Ultraman. U da għalli darbonna meta qam bil-lejl mar fil-kurutur u ra din il-figura ta' Ultraman, ġveri dan għajdu li trid derlu bħala Ultraman, bħala xi ħaġa familjari liħ. Fimt? Astja? U mbagħad ġie abducted jgħid. U ħaduh taħt l-art. U għallek meta ddeskriva qal niddeskrivija bħala entħil, daħluni minn ġo entħil u jiena spiċċajt taħt l-art għal u ddeskrivihom bħala ents. L-istess bħal. Fimt ġvira kemm hemm bħal tal-Awls, ħafna nies isemmu l-Awls. Ejju. Fimt reċenti għadni kemm smajt intervista, insejt minn intervistaħ. Tarajt. Insejt minn intervistaħ, ma isemmi ħafna l-Awls. Tal-President. Ukoll ġimgħa. Ta' Trump, intervista ħal-ewwel. Żgur, intervista, dik kienet interessanti. Li l-President jitkellem open hekk. Għallek I was briefed. Nimmaġina li. Naħseb li ħafna iktar ħafna. Ma jistax jgħid ċertu affarijiet, ovvjament, għax dan jkollhom NDA, so jaf xi jkun hemm. Le, sajan, da ma jistax ikun li huwa kollu fabrikazzjoni tal-moħħu kollu gideb, ġifieri xi ħaġa hemm anke bħal abductions. Fimt li inti tasal tikkonvinċi bniedem bħal professur bħal John Mack illi jiġi jgħidlek illi jiena intervistajt daw in-nies kollha u daw għaddew minn esperjenza żgur ta' xi ħaġa. Issa if it's a physical abduction. Jew mental abduction, ġifieri you are portraying false memories ġo xi ħadd. Fimt? Hemm nies li jiġu physical, ġifieri anki x'ismu hemm physical scars. Ma nafx hekk qatt smajtx b'dak il-raġel li kien mar jorqod u sapruħu 670 mil il-bot mid-dar tiegħu ġo Ċajna. Hemm ħafna stejjer bħal dik. Fin-1978 da kellu internet dak iż-żmien u l-posta fejn kien jgħix qaqqas kien hemm toroq biex imur għall-airport. Ma nafx jekk rajtix. Le, ma nafix din l-istorja. Interessanti kienet. Sejta ngħidlek. Ma tinsiex hemm David Polaitis tal-Missing 411. Missing 411, dejjem isemmiju kien. Dak għamel dokumentarju sħiħ fuq UFO cases ċertu każijiet. Per eżempju dak il-Hunter kien semmija fid-dokumentarju, dak il-Hunter illi għallek illi kien ħajspara fuq ċerva. U ma spara liex. Għallek u il-bullet għallek ħabtet ma xi ħaġa. Alright. Invisible wall għallek u l-ċerva għallek isa frizzat. Daqqa waħda jara dal-oġġett għallek ma kienx kbir, għallek a few feet. Għaw it-tul tiegħu l-kobor tiegħu. Kien cloaked. Le, raħ l-oġġett. Għallek illi qabad din iċ-ċerva. Taddaħ, ma nżomma. Alright, għaxtant kam rajt. Għallek frozen in time, għallek u di. Imma mbagħad fl-istess storja dan il-Hunter jgħidlek illi tawħ xi pinnola daw l-entities. Stramba wkoll. Tawħ xi pinnola u fiq minn xi ħaġa. Din l-istorja tal-pinnola jew tal-wafer kemm il-darba smajja tal-wafer tal-biscuits. Da taf kemm hemm stejjer, speċjalment tal-fairies. Ġol Irlanda u Scotland u daw il-postijiet bħal Iceland u hekk. Illi dejjem isemmu din il-famuża li dawn il-fairy tuhom biscuit, tuhom wafer. Il-kelma hija wafer. Il-magic wafer. Li daw in-nies jgħidulek illi jekk inti ma dawn il-fairy staċċetta li tmur, inti dak daqshekk sirt skjaf tagħhom u ma tarġax tirritorna lura.
U hemm stejjer ta' nies li ritornaw, u meta ritornaw dan huma dokumentati. Meta ritornaw lura, pereżempju, ritornaw lura wara xi 30 sena. Huma baqgħu tal-ikwali bl-istess kwejjex l-istess kollox, dan huma kollox ovvjament stejjer. Ma they are documented, ġifieri fil-verità ma nafux hekk ġrawx vera jew le. Imma still dawn il-pajjiżi kollha li huma mbedin daqshekk minn xulxin. Kif għandhom l-istess? Isemmu daw l-istess stejjer, kollha jsemmu l-istess. Per eżempju, jien nibda nħokka għajnejja meta nibda nisma' Owls. Owls, arġejna smajna bl-Owls in-naħa l-oħra. Mbagħad f'daqqa waħda smajna bil-bdin il-wafer, famuża wafer. U mbagħad smajna bil-ents. Kif kombinazzjoni? Fimt, din l-istorja ta' dawk il-natives il-Brażiljan dik l-intervista li nixtieq insiba the full interview translated. Kull ma sib dak il-12 second minn għalija klip li hija translated bl-Ingliż. Naħseb minn saba għata dik il-biċċa u translated dik il-biċċa għax hija l-iktar part interessanti u meta semmew il-Wakamambo jew x-il-strejna jismu. Ħallejta fidejk jien? Qasjem ma naf ngħidha sew, ma insomma. Li daw semmu Land People, l-istess storja dal-Brażil, l-istess storja jgħidu għal-Hopi. Il-Natives Americans. Jisemmu Land People, ġo Turkija l-istess jisemmu the Land People. Sambat, ħankun ġifiri jek tara Grey Alien inti, jek tara impinġiju l il-Grey Alien. U inti ħattin il-deskrizzjoni tiegħu, mhux vera jisu nemlu. Jisu mantis. Mux isu mantis, isu nemlu. Viċin nemlu. Isu nemlu, bajneħ, brasu kif nimtawla. Bajneħ gbar, jma. Fimt, ġifiri, daw il-nis għet isemmu dejjem l-istess ħaġa, għet iċabħuħ, ma nemlu. Fimt ċirit najla. Blantenni kun joqsu. Infatti, insomma, kien hemm xi descriptions blantenni. Ara, bħala aliens, bħala kreaturi ġifiri daw li jsejħulhom l-aliens, rajna ħafna. Per eżempju, ta' Pascagoula, per eżempju. Ta' Pascagoula, per eżempju, l-alien id-diskrivih bħala two big robots koroħ fil-fatt sejħlhom Diagli One. Ta' Russja tgħidu? Le, Pascagoula. Pascagoula, kmusser żball il-Brażil jiġi? Rajt, għaxem kasiħor ta' robots ta' Russja. Żewġ tentacles għallek bil-budnejhom isom bil-ponta. Kemm rajna forom ta' dawn l-aljeni ta' dawn l-strambi. Per eżempju, hemm dak il-każ ta' dik il-familja tal-Goblins. Tal-Goblins. Rajt, estja. Fimt? Illi daw ipinġuhom bajnejhom gbar, budnejhom gbar. Imma dik familja kienet, immaġinanti pjazza ġo Russja u kulħadd jifriża, ma nafx jekk tafx bih dak il-każ. Ejja, mela, żgur li naf biha. Meta dawk l-entities ħarġu sotubu minn ġo ċintorin għallek. Fimt? Per eżempju, hemm dak il-każ ta' dak l-alien qed nipprova niftakar x'kien jismu l-każ, illi kien liebes isu danger l-alien blantenni kollox. U għallek ħareċ xi ħaġa minn ġol-bot, għallek u kien itir da, insomma anke dawk il-Diagli One ta' Pascagoula kienu jtir, jiflowtjaw. Ġifieri hemm ħafna. Għandek ta' Santa Teresa d'Avola wkoll interessanti. Ta' meta l-alien. Dak derla bħala x'ismu, ma bħala jisu elf. Dik għana niftakar. Kien riħa ta' salfer. U kien jiflowt ma jċaqlaq saħ. Per eżempju, anke dik, aħna dejjem semmejni dik tarraħa ta' salfer. Ħafna mid-drabi. Jien daw li doqqu l-qampina kultant, meta nibda nisma' dak semma salfer. L-Angel Hair. Angel Hair, għandek il-kas ta' San Franġisk ta' Sisi fej laqtu bid-dawl dawk kollha stejjer li jisom jirrepetu ruħhom. Mhux hekk. Mela sparalu fideħ u għallu grazzi. Radiation burn. Santa Rita, dik xamilla għala lajnija u għallu grazzi u s-għal devota. L-oħra ta' fala xewka. Ġo moħħa. L-oħra għatala sidera. Ġifiri, strambi daw l-affarijiet. Strambi ħafna. Għalfej għatala sidera, kalla xaħġa? Kalla xie problema. Nisimaw ħafna stejjer ġifiri throughout history. Forsi daw jiprofaw fejquna. Min jaf.
Għaxek toqgħod tara dak il-każ u mbagħad kellek ħafna każijiet oħra fejn isma' daw by mistake għamlu ħsara, jista' jkun. By product ta' ċertu affarijiet, pereżempju l-Elizondo mhux qala għal imma they harmed people, they killed people, or they weġġaw il xi ħadd. Ek jiena ħanoqgħod wara combustion engine u daħat istarti għal-ġett, inti li ħataħraqni, mux it-tortijak, mux taħraqni, xina ignorant għatlek wara l-magna. Fimt? Jekk inti jett il-reversi għabil karozza u jina ħarġlek għal-nofs u inti tajjartni, mux għax ritt inti tajjartni, għax jina ignorant toqsamt lek ħazin. Ġifiri da, għalek għedin najdu u ma benevolenti u ma xinu ma jaf. Pero l-fattu huwa li bit-teknoloġija li qed nimmaġinaw li għandhom għax aħna meta nibdew nisimgħu dawn il-każijiet mela bil-fors għandhom teknoloġija ħafna superjuri mhux mijiet ta' eluf ta' snin iktar minn tagħna, ma dawn għandhom il-power li jaħdu d-dinja f'idejhom. Għaliex qatt ma ħaduha mela. Mela allura x'edin jistennew. Fimt? Min jaf. Għalhekk mbagħad insaqsi. Għax darbinti kontat li qed jippreparaw għall-invażjoni. Mux jipreparaw għal-ħin opportun. Għal-xiex. Inti. ċedin jistennew li nkomplu neqerdu d-dinja? Li nkunu aħna aktar avvanzati. Nkunu għadin id-dieġ. Li nkunu pari biex nġildu l-om, per eżempju, għax daw l-affarijiet kollha ma jagħmlu sens narhom jien. Tagħmel sens, żgur li tagħmel sens. Jekk ħani li kemm tagħmel sens, jekk inti għandek xi ħaġa li jisma' tista' ddur għalik u tikdmek. Tizzom għajn fuq. Mela inti daħallek Jordan id-dar. Sawa, daħallek Jordan daqsek id-dar. Ma Jordan id-dar. ħafna li ħisillek daqsek qabel ma toqtlu. Taf li qed id-dar. Li immaġina inti. Ħuda bil-kontra. All right? Inti sawa ħadd il-post tagħhom. Ħadd il-post tagħhom. Flok mhux il-Ġurdin. Inti tkun il-Ġurdin. Tifhem xirrid ngħidlek u qed iħalluk tiġri u tagħmel li trid. Sakemm inti mbagħad ħallewna nivvintaw in-nukleari. Fimta? Biex mbagħad jeqerduna ġifieri. Eżatt. Tagħmel sens imma. Dak qed ngħidlek. Inti daħallek Ġurdin id-dar u fih daqshekk u taffejn u tmur għalih x'in trid. Sawa għax inti għandek il-kontroll fuq u bħalma huma jekk vera huma daqshekk avvanzati għandhom il-kontroll fuq nax bdejna ngħidu l-ewwel illi kapaċi jitfu il-missilu nukleari hekk. All right? Kapaċi jwaqgħu ajruplan hekk. All right? Mela allura għalfejn il-Ġurdin ħallejtu jsir daqshekk x'qed tistenna biex teqirdu l-Ġurdin? Biex teħles minnu. Forsi ma tagħmilx sens li tsemmi military procedure li they are preparing for an invasion. Dak il-punt tiegħi. Hekk għatlek jiena they could be, kif naħseb naraħħa jiena, they are observers, forse poġġihom hemm xi ħadd. Huma xi tip ta' virus scanner. Li kif il-virus forsi mbagħad hemmhekk jieħdu azzjoni. Fimt, meta l-virus ikun ħajqum jieħdu azzjoni. Jista' jkun l-istess virus iżomm l-affarijiet oħra milli jidħlu minn ġod id-dinja. Jista' jkun ukoll. Min jaf, Sajan, min jaf. Forsi dawn qegħdin jipproteġuna minn jinnaf kataklizmi per eżempju. Min jaf. Interessanti. Hemm ħafna fuq xiex taħseb, hemm ħafna possibiltajiet li ma tasal l-konklużjoni qatt. Aħna taf x'għandna bżonn kit, inna nitkellmu fuq nkellmu nies minn barra. Ifhem, Sajan jien għandi naqra kuntatti mhux ħażin forsi nibdew nikellmuhom x'taħseb. Imma l-problema taf x'inhi. Il-problema meta tipprova tkellem pereżempju nies ta' ċertu kalibru. Aħna mhux qed nitkellmu bħal George Knapp u hekk għax naf li. George Knapp kull meta batli. Anki jiena ma batlu. Imma meta studentu għall-podcast, meta studentu għall-intervista, ma respondinix. U mhux hu biss ħadd. Fimt, Jeremy Corbell qatt ma respondini, pereżempju. James Fox rispondini, u inti taf. Ma ħajjiġi, ħajjidħol jagħmellek. Jgħidilna ajwa. Jien għandi nies jekk tgħid u nintervistawhom sabiħ tal-ġen. Għandi eżempju persuna li kienet taħdem fuq ġewwa ma l-istess. Mhux ma tgħid. Ma nisbħal dawk insejhom, ma nisbħal dawk forget it. Imma nisbħal Ross Coulthard pereżempju.
forget it, mux ħajġi għall-intervista. Għalet netkanu pal Louis Borges u ekku. Louis Borges iwa, xħil il-rejt nista nibatlu jgħajlek iwa, jinnaf Mike Fiorito, imma ħafna nis illi nista nikkontatja. Per eżempju, Kevin Day batlu meta batlu dejjem rispondi, meta batlu għall-intervista li ħalli nisin u da sekk. Għat marġajġ batlu. L-istess għastjajanu kolla. Għat marġajġ batlu. Diffiċ. Provajna ġifiri biex n-nisan barra ma jaħsbux na ma provajnix. Li hemm ħafna minn nista' nġib. Nistgħu nitkellmu ġifiri taħseb. Mhumiex nies heavyweights. Fimt? Mhumiex heavyweights. Bħalnu. Ikunu naqra kbar minna, ma still, ikunu bantamweights, għandhom jgħidulhom jew. Fimt? Aħna featherweights ħdejhom. Fimt? Daw ikunu tip ta' nies illi meta taqbad titkellem magħhom anki tant ikollhom ċertu knowledge illi jistja pereżempju ġej tal-Project Unity. Mela. Daka. Weġibni dak. Lej, wieġbek mhux problema, ma again. Ma nafx kemm ħajaħli l-ħin bil-Malti. Fimt? Ma Maltin. Mux nipruvaw. Mela kit. Għalli missa dar-boħra. Meta xismu? Mela l-event ħajkun fit-28. Post għadna ma xandarniex? Eżatt, post għadna ma xandarniex, pero in the coming days ġifieri ħanibat messaġġ il kulħadd. Sfortunatament l-event peress li hija page u mhux grupp ma ħallinix nagħmlu private. Allora kelli bil-fors nagħmlu public għax l-idea kienet li nagħmlu private by invite. Kont ħan nistieden ġifieri l-followers kollha u mbagħad ovvjament aħna fuq il-page għandna ħafna followers ukoll barranin. U dina xi ħaġa li tinsemmija u nsejt illi ħafna nies jitolbuna li nikdbu bil-Malti. Aħna mhux qed inħeġġu n-nies biex jiktbu bl-Ingliż. Jikteb kif irid kulħadd, imma aħna l-admins bid-dofer tagħna li peress li għandna following barranija ma nistgħux nikbu bil-Malti. Jien bil-Malti nitkellem pur. Għandhom l-option li jagħmlu translate. Eżatt, illum bil-buttuna translate u titranslate jak kif trid. Jiġifieri, u min għandu Facebook min juża l-kompjuter. Jien noħodha for granted li l-Ingliż jifhmu, għax Facebook 99.9% tiegħu huwa miktub bl-Ingliż. Mela jien qed nassumi li jekk inti qed tiffollowja l-paġna, inti tifhmu l-Ingliż. Alright, tippretendix li jiena bħala l-admin tal-paġna u l-admin li ieħor ħanikdbulek bil-Malti. Jien darba biss nikteb bil-Malti meta nkun ħanibblokkja l xi ħadd. Hemmhekk bil-Malti nkellmu. U meta taraw nikteb bil-Malti jgħid mela dal-min qed jirrispondi daqt mhux ħanaraw iktar. Fimt? Għax il-pejja ma niktibx bil-Malti, għax ma tabi mhix fair għal followers Ingliżi, jiena qiegħed f'ħafna gruppi Messikani, Spanjoli. Ġilli nagħmel pereżempju xahar fil-grupp nibda nara kollox bl-Ispanjol. Tajli ma tafx taf translate, ejja ma kultant ħadd titranslate ja kollox, meta jien ma joġobnix, I unfollow. I leave the group. Mux jek. Fimt? Ġifiri jekk hawn xi Maltin jiffollowjaw il-paġna. Jaħsbu li għax jiena xi snob nitkellem bl-Ingliż, smajtuni l-lum nitkellem bil-Malti pur nitkellem, ġifiri Malti iktar minnek. Id-dar bil-Malti nitkellem mal-mara u mat-tifla bil-Malti qatt ma tkellimna bl-Ingliż. U għandna segwaċi mill-Awstralja wkoll. Għandna segwaċi, ħanajlek il-paġna. Il-paġna xi darba nippostja min huma l-followers minn fejn ġejjin il-pajjiżi kollha. Għandha followers minn kullum kien. Mill-Amerika hemm ħafna, pereżempju, Ingilterra hemm ħafna, Arġentina, Portugal hemm ħafna. Ġifieri jien ma affordjax li jiena ħanqod nitkellem bil-Malti jew ħantella post bil-Malti. U mbagħad ħajkun hemm dawk in-nies dawk il-followers li ġejda xi żoppet jgħid. Fint? Jagħmel unfollow, mhux għax jagħmel li unfollow għax aħna m'għandix qegħdin hemmhekk għal-numri biex naraw il-following jikber għalkemm nixtiequ li l-following jikber. Fimt, jikber speċjalment hawn Malta. Dejjem għamlu subscribe u like? In-nies jaħsbu li anke pereżempju ġieli jgħidulna
Għax ma tħalluwix għal-Malti, għal-sightings Maltin biss, sorry, tintellaw sighting darba fix-xahar. Darba f'sena? Ngħidu darba f'xahar, ħax dal-aħħar. Ejwa. Dal-aħħar Alla jbierek jiġifieri ikollna sighting. Aħna nigwidawhom il-paġna tiegħek dejjem. Naf, average ta' 1 to 2 emant dejjem qed ikollna sighting. Interessanti. Jiġifieri jien ma nistax noqgħod nillimita ruħi nikteb u ma nistax noqgħod nitranslate għax ħadd kien qalli darba minnhom qalli missek titranslate jom il-post kollha u ma tarax ħasibni qed noqgħod nilab bil-kiterra. Ma tarax biex noqgħod nitranslate jalu bil-Malti, jekk irid jitranslate jaħħaw jaqbada copy paste jagħmel Google Translate u jitranslate jaħħlu bil-Malti. Jekk irid jagħmel għalina, well and good nibda nibatlu l-post u jibda jibatom li dikinar stess, xallin kun nistantellaħom dikinar stess. Jitranslate jawom. Qabel ma ħassart il-Facebook kont libtu fuq bil-Hindi. N-nis jitolbuk ċertu affarijiet. Bir-rispett kollu. Dina namluwa il-paġna ovvjament kollu senza interessi ġviri namil ħinti għajniħu. Fimt? Nirreċerka u namil, nirreċerka li, għambat nixxerjaħa maħat tiħor. Niffiltra l-imbarazz, palma jafu, naħseb indunajtu l-qatt ma rajtu posts. Jena il-paġna tijak kont niffollow jama ta' kelli l-Facebook, ġifiri. Dak iżmin ma konċ involot fija, tinsiex. Biex issalaqtu jen, Facebook. Alright, issa riċerka. Ġifiri. Għaxina fil-verita, mux il-fundatur oriġinali tal-Kuntat Jufu Malta, fimt, Umberto huwa l-fundatur uffiċjali ta' umbat sir tedmin jena dal-axħar sena. Ma dal-axħar sena eżempju ma kalli kollix għalfejn għat immur nfittixin fuq l-internet. Għax nidħol fuq il-page tijak. Għandek xalfej, għax jena xassib l-informazzjoni kollha. L-informazzjoni kollha, mela. Ġi dak kollu huwa vera, filterjat. U ġili batlek xaħġa jien ġili tibat. U ġili bat li Mirko. Mirko. U Mirko ġili bat li, per eżempju, dik ta' Triangle, Mirko bat li mux marċefejtu xin. Aħna fuq il-paġna. Aħna li din namlu, dib bħalma ta' kontat, lek meta il-Kuntat Jufu Malta sir tedmin tagħha. Għatlek sajan, għatlek aħna ħanaħdmu jitfejt, di mux competition. Mux hekk. Sawa, aħna l-Unjoni fara forza. Eżatt, il-diktana s-sabiħtana jgħal nixxerjaw dan il-knowledge, dan il-sujġett. Il-passjoni. Il-sfortunatament saftit ta' zminilu kienet xi ħaġa tabu l-lum il-ġurnata forsi n-nis edin joħorġu naqra minn ġo shadows u edin juru iċċuhom anki jitkellmu u nħu pjaċir ġilli nara ċertu followers jitkellmu u jixxerjaw anki il-sightings tagħhom. Jien meta jkolli sighting irrapportata dejjem nistaqsi jekk titnettagijak, jekk nirrispetta l-dak tiegħek u nħallek anonimu. U qatt ma kxift min. Qatt ma kxift min, jiġifieri jiena. U meta kien hemm manzi ritratt fejder xi ħadd bler jgħidlu wiċċu. Bħal dis sighting li kellna ta' Triangle, kien hemm ritratt minnhom kien hemm wiċċ jidher, għalkemm ma kienx ċar xorta bler jgħidu bil-Photoshop, għax jiena ma kunx jgħid dak li jkun jgħidlek mela ma semminix, jgħidlek ma wara wiċċi. Mhux hekk. Fimtu, jiena dawn l-affarijiet idejquni, jiena nirrispetta l-privacy ta' kulħadd. Jiena kont wieħed minn dawk il-ftit naħseb illi fuq il-podcast tiegħek u rejt wiċċi from day one. L-ewwel wieħed. Għax inti kont saqsejtni jekk tiblerja li wiċċi għatlek fimt, jiena jbusu l-bajt. Jien lejli fimt min irid jitħaq bejja don't fucking care. So bidlet naqra. Is-suġġett joġobni minn dejjem kien jinteressani u rrid illi joħroġ hemm barra ħalli niddiskutuh mhux inżommuh tabu. Jekk ma mitqgħod xejn sew, naħseb dil-podcast tenet naqra tabu. Sajan, inti you broke the ice b'dan il-podcast. Jien għatlek from day one meta kon ġejt, għatlek jiena lest li ngħinek. Għax jien dejjem kienet xi ħaġa, jien l-ewwel wieħed ta' ġifieri kien hemm mument, kien hemm żmien f'ħajti fejn meta kont nitkellem fuq dan is-suġġett, kont nitkellem u naf li hemm in-nies qed jisimgħu nitkellem bil-mod ħallem. Isek il-Kristjani tal-bidu. Don't give fucking care. Isek il-Kristjani tal-bidu. Mhux hekk. Ma importanix jgħidu li jridu. Fimt? Mela Kate, għat 28 aħna? Għat 28. Grazzi Kate. Thank you. Għal darba oħra. Thank you.